Bil-telefon ngħidu kemm l-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna. Merħba għal poddata ta' din il-ġimgħa fl-studio miegħi llum għandi l-Albert Buttigieg li huwa is-sindku ta' San Ġiljan, ilek sindku 3 snin. 3 snin. Korrett, u qabel kont deputat għal 4 snin. għal 4 snin. Kollox 7 San Ġiljan dal-aħħar ħafna fl-aħbarijiet, fil-fatt ħanetkellmu ħafna dwar dan. Ukoll ovvjament Albert Buttigieg huwa membru tal-Partit Nazzjonalista. U kienu kol fuq ir-radar partikolarment għax dal-axħar beda speċa smajt ħafna staqarrijiet li għamel dwar il-problema ta' rubija bejn negozji jew nis li għandhom setat finanzjari kbar u l-politiċi. Anka sa ċertu punt kellhom xi tensjonijiet bejn il-partit li u jħaddan jew li jħaddan lilu u Albert ukoll. U dwar daħan nitkellmu wkoll, però qabel ma nibdew grazzi kbira il-patruni tagħna llum għandna xi ġmielu hemm barra. Xerboġ dawk. Vera. Żgħażagħ kollhom tama u wedid dawk lejnej. Le, taqbel tikkonkorri. Dak huwa l-isperanza tal-futur. Ekk huwa. Tama l-koll. Le dik ma tantx ħadmet jiena. Mela, u grazzi insomma għal patruni li dan il-proġett ferm indipendenti jista' ikompli jsir. Grazzi, jekk tridu tingħaqdu ma' din il-komitat kunu fl-istudio u tiżguraw li dal-proġett jibqa' mhux biss għaddej imma jkompli joħlom. Patreon.com/John Mallija. Ħajru kol ovvjament l-sponsors tagħna, sponsors li jemnu f'dak li qed nagħmlu f'dan il-proġett ta' kelma ħilsa, ħajr lil Derek Meets minna ma nagħmel bidunet, il-Stretta Bir, grazzi l-Maple, Garmin, Kutriko, grazzi l-PM Hobby, li l-aħħar darba tilhom hobbies, ma nafx għalfejn kif dejjem jirnexxil naffiġa. Però fun fact, dal-injam kollu li taraw hekk, Mark, li huwa proprjetarju tal-istudio, u li bnieħ bl-idej. U li by the way, qabel ma għamel dan kollu għaskinja fis-sena tal-Mastru Laxxaxini, tal-li għamel YouTube, dal-injam kollu, Solidwood, inxtara fil-fatt mill-PM Hobby. So, pmhobby.com.mt if you want to have wood like Mark. Fimtu, Ma, infakarkom ukoll, u grazzi ukoll ovvjament il-Leakabs. Inti b'Leakabs ġejt? Lebt jaj. Lebt, Sfortuna. Kellek opportunità ta' kif ta' sadaw relax, jina dejjem hekk, dejjem. Nużomm ukoll, nużomm imma. Tużomm ukoll nista' nisgbar daw tal-Leakabs, viva l-benzinas, amen. Infakrukom ukoll li din it-taħdida qed tiġi mxandra fuq Lavin Malta. Segwuna fuq Facebook, Facebook, TikTok. Isma' men, il-Facebook dal-aħħar titina problemi mhux ħażin, by the way, la darba qegħdin fuq is-suġġett tal-Facebook. Nista' jekk m'intomx patruni, nista' nħeġġixkom naqraw ukoll tagħmlu subscription fuq il-YouTube, subscription jgħidula fuq il-YouTube. Boomer alert, jafsu subscribe fuq il-YouTube. X'aktar ma jmur, aktar qed problemi biex intellaw l-affarijiet, eċetera, eċetera. Ġifieri tagħmlu tajjeb jekk tixtiqu tibqgħu issegwu mod frekwenti, ovvjament patreon.com/John Mallija, ma tu YouTube ħanamlu eżodu ħafif lej dik il-pjattaforma. Mela, tlana. Bert, merħba fostna, diġà kellek l-opportunità spiex ta' is-soċjalizzajna mhux ħażin. Dħalt hemm ġew spiex ħallejtkom 5 minuti flimkien u sibtek hemmhekk meta kont żgħir kelli dan ktieb tal-bibja ma' tfal. Taf kif? Da kien ħafna pitturi, naħseb pitturi kienu fil-fatt. U għadda kienet ta' Sermon on the Mount. Insomma, xin rajtkom hemmhekk hekk fija fakkartuni, hekk jisom kollha ġburin oċċa, min kienet jagħmel il-pritka? Kulħadd. Kulħadd diskussjoni fl-imkien. Pritka soċjalista mela. Mela, kif int l-ewwel net? Grazzi l-ewwel ħaġa, grazzi tal-istadina u nsellem ukoll anke dak li tisegwuna f'dan mument għax tajb li nsellmulhom ukoll biex hekk. Hekk huwa, ifhem mingħajrhom dal-proġett ma jistax isir. Jiġifieri jiena totalment dipendenti fuq l-entużjażmu li għandha l-udjenza. Mela,
Ħanibdew minn San Ġiljan, sewa, li jisu aktar majmur, aktar l-affarijiet hemmhekk qed jisiru problematiċi partikolarment biex ta' daw l-istejjer drammatiċi ta' violenza għandna battalji bil-barriers l-aħħar darba qrajt storja kien hemm xi wieħed ħareġ bix-xabla f'xi statejla. Biex biex qed jiġi San Ġiljan. San Ġiljan huwa post fejn huwa ċentru tad-divertiment u tajjeb li ikonna ċentru tad-divertiment għaliex iż-żazax tagħna huwa żmien li jiddevertu, ġifieri jekk ma tiddevertix meta tkun żagħżugħ, meta tiddeverti. Ġifieri id-divertiment huwa tajjeb u bżonn jus. Hekk huwa. U speċjalment wara li ħriġna mill-COVID iktar u iktar jsir bżonn jus. Imma rridu nifhmu li d-divertiment ukoll jiġib miegħu ċertu sens ta' responsabilità. Responsabilità jien li qed niddeverti u ħadd ieħor li mhux qed jiddeverti qed jaħdem qed jaqla prova jaqla lejxin tiegħu minn dak id-divertiment. Sfortunatament minħabba diversi sitwazzjonijiet paċi fil-qisu spiċċa il-Wild West ta' Malta. Il-Wild West kulħadd jaf x'inhu, jiġifieri għandak il-Cowboys u l-Indians li kontinwament jiġġieldu bejniethom u nħdu gost naraw il-ġlied. Paċi qatt ma kien kwiet, imma donnu issa qegħdin nersqu f'sitwazzjoni fejn isu il-liġi tal-pajjiż hija optionali, ġifieri kważi hemmhekk għandek l-għażla issegwix il-regolamenti ta' dan il-pajjiż li għamilna soċjetà ċivili, jew inkella insegu l-liġi tal-ġungla. U naħseb li mhux aċċettabbli fuq diversi livelli, ġifieri l-ewwel ħaġa nħoss li huwa disrispett kbir lejn l-investituri li investew għax inti biex tagħmel ċertu affarijiet kif taf inti għax għandek ukoll in-negozju tiegħek hawnhekk, ġifieri inizjattiva tiegħek ħariġt ammont sostanzjali tal-flus. Ġifieri nies li wara l-COVID qed jippruvaw jiġibu fuq riġlejhom, ġifieri hemmhekk diġà għandek sitwazzjoni fejn l-inkwiet, il-ġlied, it-tkissir u tfarrik mhux tajjeb għall-investitur, ġifieri għan-negozjant. Bħala ġenitur, ħanet nilbes il-kappell ta' ġenitur, jien ninkwieta l-tifel tiegħi. Qiegħed fis-satejn fit-tlieta ta' filgħodu u f'daqqa waħda se jispiċċa f'nofs ġlieda ta' kollu. U dak li nisimgħu, għax dak li nisimgħu fuq il-medja, għax hemm ħafna affarijiet li ma jitlax fuq ir-radar tal-medja u aħna nkunu nafu biha. Ġifieri kważi f'kull weekend ikun hemm ċerti attivitajiet li inti jinkwetawk, imma xuti tilaw fuq il-livell ta' media u xuti oħra ma taqbadhomx il-media. Hija wkoll anke l-fatt li l-gvern rridu nirrikonoxxu li l-gvern qed jagħmel sforzi kbar biex iġib it-turiżmu. Jiġifieri aħna qed nitkellmu fuq kwalità tat-turiżmu, ġifieri irridu nersqu lejn isma' ejjew inġibu kemm jista' jkun turisti ta' kwalità. Fil-fatt anke dal-aħħar kellna konferenza fejn nipprovaw nġibu turisti ta' kwalità. U żgur li dawn l-inċidenti huma daqqa ta' ħarta għal dan l-isforz. Jifa sforz ġenwin li qed isir mill-Gvern ċentrali u anke mill-stakeholders kollha biex propju nġibu il-Malta bħala post turistiku, ġifieri anke l-prodott turistiku. U mbagħad bħala jiena bħala nirrepreżenta lir-residenti, irrid nifhem li mhux aċċettabbli anke għal-livell tar-residenti. Issa hawnhekk ma nixtieqx niftaħ paraguni għax il-paraguni huma odjużi. Qed nitkellmu fuq il-belt, fuq l-istorbju tal-belt, u tajjeb nagħmluha dil ħaġa għaliex il-belt hija l-belt u m'għandix inwaqqawla l-livell ta' ċerta livell li issa akkwistat. Imma isu paċi fil-all right. Isu m'hemmx residenti li jridu jorqdu, m'hemmx residenti li wara ġurnata tax-xogħol jridu jsibu fejn jipparkjaw, m'hemmx residenti li għandhom it-tfal tagħhom u allura jibżgħu, m'hemmx anzjani, jiena għandi anzjani, meta ngħid għandi nitkellem bħala kunsill. Li fil-5 ta' wara flaxija jkollhom jalqu il-bibien jagħmlu l-istanek għax għadhom plantika għax jibżgħu min-nies u jiftħulhom il-letterbox u jagħmlu skużi l-pipi ġo l-letterbox. U aċċettabbli? Jiġifieri jien tajjeb li nieħdu gost, għax issa l-mument li nieħdu gost, imma biex nieħdu gost ma rridx inkisser il-ħadd ieħor, ġifieri biex nieħu gost ma rridx indejjaq lilek u biex tieħu gost inti ma tix iddejjaq lili, għax inkella jekk aħna maħniex nista' nosservaw dan il-prinċipju, nistgħu mmorru l-ġungla, għax il-ġungla qegħdin hemm. Xi ħadd jaf jekk hux legali jekk xi ħadd jiftaħ lil letterbox biex ibbulli fiha li nisparalu bl-airgun? Ma nafx x'inhi ma x'taħseb? Inti għandek il-qija tal-liġi ma taħsibx qiegħda fil-kodiċi, naħseb għandna bżonn nagħmluha. Jekk tolqtu bull biss, jekk tolqtu bull fit-toqba neħelsura. Mela, bdejt issemmi ta' għamilt speċa din l-analoġija tal-Indjani u l-Cowboys. Inti qed tgħid li paċi fil-hemm il-gangs? Iva.
Hemm il-gangs. Hemm il-gangs, u naħseb li mhux qed ngħid xi ħaġa li mhux qed nivvinta jew mhux ħaġa, ġifieri nies li jgħixu hemm. U n-nies ukoll anke ta' ċerta livell ta' ċerta awtorità jafu li iva hemm il-gangs. Pereżempju l-aħħar inċident li ġar, kulħadd jaf li huma dawn is-Sirjani. Ġifieri huwa grupp Sirjan li forsi fil-għodu jkunu tikaħlu l-faċċati tan-nies u flaxija jispiċċaw jagħmlu dak li jagħmlu. Ġifieri m'għandi xejn kontra s-Sirjani, anzi aħna bħala Sanġirjan miftuħin aħna kosmopolitani u nieħdu gost li aħna għandna komunità varjata ġejja minn kull nazzjon u razza. Imma rridu nifhmu li iva hemm ċertu gangs li qed jaqlaw l-inkwiet. U fil-fatt mhux jinbiss anke proprjetarji stess tal-istabbilimenti qed jinmentaw li isma' hawn nies li qed jaqlaw it-trabi. Sa ħankun onest. Għax li nisamaw xi sbaħ minna, ma ġiex ġilbira jew il-bibraħ tlura. U din il-kritika mhux qed nagħmilha jien għax jien għandi l-kappella ġej mill-Partit Nazzjonalista, allura il-partit palissa qiegħed fl-oppożizzjoni u dak li qiegħed fil-gvern u laburista allura jien qed niftaħħa li issa. Il-problema kienet ilha ġejja għax qabel kienu s-Sirjani, qabel kienu oħrajn u kienu l-Maltin. Imma naħseb li issa qegħdin f'sitwazzjoni iktar sitwazzjoni ta' gravità. Ġifieri għandna gangs. Kemm għandkom informazzjoni fuq dawn il-gangs? Ġifieri tafu kemm huma numerużi dal-gangs, tafhom kemm huma popolati il-gangs infisom, tafu x'lim xorta ta' attività għajr il-vjolenza. Tafu kemm huma organizzati. Ma nistax nitkellem għall-pulizija għax intendi m'iniex parti mill-pulizija u m'iniex il-portavoċi tagħhom. Imma nassumi li l-polizija qed jiġbru din l-informazzjoni. U aħna kull informazzjoni nadduwilu u rrid nirrikonoxxi li l-pulizija qegħdin jieħdu wkoll anke passi, ġifieri għalkemm jiena wieħed li nikkritika u forsi anke f'dan l-aħħar ġbit l-attenzjoni li isma' l-pulizija tkun iktar proattiva mill-reattiva. Ġifieri reattiva ġifieri fis-sens inti tuħu azzjoni meta tinqala, proattiva inti tipprova tipprevedi li din ma taqax. Imma l-pulizija jagħmlu l-ħila tagħhom ġifieri għalkemm hemm dik ċertu kritika lejn ċertu ħidma, imma rrid nikonoxxi li ċertu informazzjoni nadduwilhom, jadduwilhom u jittieħdu passi, ġifieri mhux qed ngħid li l-pulizija ma jieħdux passi, ġifieri hija informazzjoni li nassumi l-pulizija qed tiġbor kontinwament. U ġifieri qed tarhom li l-pulizija huma fil-fatt impenjati għax inti dal-aħħar ktibt ittra lill-Anġlu Gafà. Iva, jiena ktibt email biex tgħidlu pratikament dawn l-affarijiet u fil-fatt se nintaqa' miegħu fil-15 ta' Lulju, propju fuq it-talba li jien għamilt u laqgħat talba tiegħi. Rrid ngħid li jiena u l-Kummissarju għandna relazzjoni tajba li ta' xogħol biex ngħidu hekk, fejn aħna diversi drabi ġbidna l-attenzjoni li isma' l-pulizija tkun proattiva u mhux reattiva u fil-fatt huwa Sur Gafà kellu xi laqgħat ukoll anke mar-residenti għax organizzajna aħna bħala kunsill laqgħat mar-residenti u sema l-ilmenti tal-residenti. Wara dik il-laqgħa li kellna kienet ukoll daħlet dak li nduru il-pulizija tal-komunità, ġifieri il-community policing, li dan qed iħalli benefiċċju wkoll anke, imma aħna għandna problema li identifikajniha li bejn is-satejn ta' bil-lejl jew ta' filgħodu. Sal-5 ta' filgħodu huma l-ar ħiniet għaliex għax in-nies ikunu għadhom kemm ħafna minnhom huma taħt is-sustanzi, nies li allura m'għandekx inibizzjonijiet, għandek ċerta ta' tħossok li inti il-cowboy jew inti Superman. Jista' jkun tkun mabbejġ ukoll. Jista' jkun ukoll frustat ħabba fekk ukoll. Ġifieri hemm ħafna raġunijiet għalfejn inti bejn sa tgħu l-5 u allura inti ifhem probabilità li taqla l-inkwiet jew tkisser jew tfalla. Ġifieri anke aħna bħala kunsill. L-ammont ta' tkissir li aħna jkollna, ġifieri tabelli ta' traffiku, ġifieri jiena nitħaq xi kultant daħħar kelli laqa mal-kunsilliera mas-sindki oħra ta' postijiet oħra u ċaħat għalli jiena meta nagħmel tabelli jiservuni 3 snin biex nerġa' nirreplacehom. Għallu jiena għas 6 xhur ġo paġil ma jdumu, għaliex għax kontinwament jitkissir. Ġifieri iż-żgħażagħ ħafna drabi jew in-nies mhux kollha imma xi wħud kif joħorġu minn ċertu outlets jispiċċaw jagħmlu ibulu wara l-bibien tan-nies, jirremettu,
għax kollhom effett ta' whatever, iħabtu l-bibien, dak li flanti konna għamlu ring and run, ġifiri, jaqbżu minn karozza l-oħra, ġifiri kellna każijiet fejn żgħażagħ jaqbżu minn bonnet għall-ieħor, ġifiri stemmaġina inti, għaw min jixti karozza kull sena, imma għaw min jixti karozza darba f'ħajtu, għax m'għandux għalfejn jixtri waħda, u għaw għada jkollha is-saqajn. L-istorbju l-għajjat, imma mhux biss ġo Paċifil, għax issa San Ġiljan sar Paċifil kollu kważi, ġifieri inti għandek l-istall l-benamenti vera qegħdin hemm, imma mbagħad il-guest houses u l-hotels jew l-appartamenti tal-kiri jinsabu ġewwa minn fruxin ma' San Ġiljan. Allura da huwa sejjel lejn jitkaxkar lejn l-appartament tiegħu, ta' se jagħmel l-istorbju, sa jberża, sa jgħajjad, u di qed toħloq tensjoni kbira mar-residenti. Kemm hemm residenti San Ġiljan? Aħna uffiċjalment fuq ir-reġistru elettorali 11,000. Minnhom kważi 6,000 huma ġejjin mill-Ewropa, huma parti mill-Komunità Ewropea, allura huma parti mill-komunità tagħna, imma 11,000. Però mbagħad bħala popolazzjoni qed nassumi fis-sajf tikber ħafna. Mhux fis-sajf is-sena kollha, x'aħna inkonsidra li inti għandek ir-residenti li huma uffiċjali, mbagħad għandek il-ħaddiema li Maltin u barranin li jiġu jaħdmu fostna u dak iħallu impatt ukoll fuq l-infrastruttura. Mbagħad ikollok it-turisti lokali, ġifieri żagħżugħ mill-imqabba jew miż-Żurriq jiġi San Ġiljan, u għandek it-turisti minn barra li jiġu. Li aħna nikkalkulaw li aħna qegħdin inkunu il fuq mill-24,000-26,000 ruħ. U John, il-problema, u nixtieq li hawn nuża din ukoll anke nqedha b'din l-intervista hija li aħna bħala kunsill nieħdu fondi fuq 11,000 biss. Mela jiena għandi impatt ta' 25,000-26,000 nies fuq l-infrastruttura tal-lokalità. Assolutament ma tagħmel. U jiena għandi biss allokazzjoni għal 11,000 li hija unacceptable. Fil-fatt waħda mill-proposta aħna bħala kunsill għamilna hija li dik il-50 cents li huma jħallsu t-turisti sa massimu ta' 5 euro, aħna bħala kunsill nieħdu percentaġġ minna u nerġgħu ninvestuha biex nirranġaw il-bankini biex niġbru. Sfortunatament dan l-ammont qatt ma għandkom livell ta' komplessità ta' problemi vera kbira, spiex ta' xintu għandkom il-kosmopolitanizmu li huwa fenomen ġdid tal-pajjiż. Għandkom traffiku eċċessiv, għandkom intom iż-żona ta' divertiment li ġib miegħu l-affarijiet kollha tajt. Għandkom l-iżvilupp li għaddej gas mal-pjanċa. M'għandniex triq waħda li m'għandniex fiha applikazzjoni. Ġifieri inti ara kemm qed tinnegozja problemi f'salt wieħed. Però, ovvjament, naqbel miegħek li inti għandek tieħu jew San Ġiljan għandu jieħu iktar fondi minn raħal normali fis-sens li jiena fik il-rendi għandu 11,000 ruħ. 11,000 ruħ għandu daqshekk u spiċċa. Intom hija komplikata immens l-istorja tagħkom. Mela, semmejt li dil-ħaġa tal-community policing li kien għamiltu xi xorta ta' arranġament li se jkollkom community policing, għandkom community policing. Mela għandna numru ta' pulizija li xogħolhom huwa li jkunu proattivi, mela iduru fit-toroq jintaqgħu man-nies, jitkellmu man-nies, il-fatt li hemm preżenza tal-pulizija diġà huwa deterrent fih innifsu, saw min jargumenta li deterrent ma jaħdimx. Imma huwa wkoll. U allura qed jersaq il-pulizija qed tersaq viċin il-komunità. U naħseb il-komunità tħossha iktar safe, tħossha iktar mistrieħa. X'tista' tgħidilna dwarhom ma' dawn il-community policing? Le, jiena nista' ngħid li huwa esperiment li ħadem, ġifieri u allura dak li huwa abjad ngħidlu abjad u dak li tajjeb ngħidlu tajjeb, ġifieri naħseb li għandna bżonn inkomplu nibnu fuq din inizjattiva tajba, qed ħalli frott. Ir-rapport tagħna bħala kunsill magħhom huwa eċċellenti u naħseb li għandu jinferex anke f'lokalitajiet oħra. Imma qed li hemm titjib u fl-istess ħin speċa sal-ġimgħa l-oħra konna qed naraw il-barriers qed jiru lejn Havana. Le, għax inti il-community policing mhux xogħlu huwa fuq matul il-lejn ta' paċi. Huma daw ta' bejsa tgħidu l-5 ta' filgħodu. Le, dawn il-community policing jibdew minn filgħodu sa 8 ta' filgħaxija u jduru fil-komunità. L-imxorta ta' perikli. Inti tifhem li San Ġiljan fil-Kastana issa sar
paċi fil-sar San Ġiljan kollu. Allura inti matul Sewa. il-ġurnata wkoll għandek ħafna attività għaddejja. Però mhuwiex bħalma sħaqt inti l-ewwel inti stess, dawk il-ħinijiet li għadek kif Le, tajt. Dak huma ħinijiet partikolari. U għax huma ħinijiet partikolari għandna bżonn skwadra partikolari. Fil-fatt waħda mill-proposta li qed issir hija li bejn ikonna skwadra apposta dedikata li anke tkun taf tagħmel il-maniġġija tal-folla, jiġifieri il-crowd management, li jisma' jekk inqala l-inkwiet ikunu jafu kapaċi jikkontrollaw il-folla. U dawn qed tajt għal dak li għandkom bżonn, mhux dak li għandkom. Għal dak li għandna bżonn. Dak li għandkom bħalissa x'tib ta' problemi jġestixxu? Ma huma xus li fil-komunità, ġifieri inti għandek nies li pereżempju garbage li joħroġ barra l-ħin, għandek storbju li m'għandux isir f'ċertu ħinijiet, għandek nies li mhux qed josservaw ċerti liġijiet. Ġifieri għandek ċertu imġiba li mhux dejjem hija aċċettabbli bħala soċjetà ċivili. Inti konvint li l-Pulizija Maltija hija armata biżejjed biex tkun tista' da xorta ta' violenza timmitiga? Iva u le, ngħidlek iva għaliex naħseb li qed isiru sforzi u saru sforzi, ma naħseb li hemm bżonn iktar riżorsi. Ġifieri ma nistgħux nibqgħu nkunu iktar dilettanti. Sal-pulizija qed tagħmel sforzi kbar biex ma tibqax dilettanta, imma naħseb għandna fejn nagħmlu ħafna iktar improvement. Għalfejn fis-sens kif inħares li jiena naħseb li l-Pulizija Maltija hija pjuttost sfrakassata sfortunatament. Naħseb li ġiet imneżza mir-riżorsi matul iż-żminijiet fis-sens li qabel paga ta' pulizija kienet tagħmel sens, imma iż-żminijiet m'għadhomx l-istess u llum il-ġurnata biex dak li għandu jinċentivari biex nitlu l-pulizija li hija wkoll il-paga ma tagħmilx sens ma l-idea li jiena mmur quddiem il-ħavana u forsi naqla daqqa ta' berjeġa nofsnieni u nitlef ħalqi. U l-problema oħra ikbar hija li jħossuhom xi kultant il-pulizija m'għandhomx il-moral għaliex huma jħammru l-isforzi, u mbagħad ikollok l-avukat tal-gvern li jaħfirlek li xi ħadd li jkun spara fuqhom. 60 tir jew 50 tir? 50 tir kemm kienet? Xi ħaġa xena hekk. U mhux tab xejn. Le, mhux hekk. Tkellem fil-mike. Ġraw ħafna drabi dal-affarijiet, ġifieri waħda mill-iktar affarijiet li naf jien li l-pulizija tal-qalbu hija li jaħdem kemm jaħdem fuq diversi każijiet kif qed jgħid eżatt Albert, jiġi l-avukat tal-Istat, jiġi każ tkun ilek taħdem fuq snin, tara ħira xi tħallek. By the way, dak huwa Mikelli huwa wkoll id-direttur ta' dokumentarju tagħna. Għadanna l-ewwel avveniment tagħna kun ġadda meta ħareġ da. Imma fucking neċitat isni tifel żgħar bro jiena, mhux binnek, jiġi suġġer Christmas. Mela, 56 tir fuq ovvjament qed nitkellmu fuq il-każ ta' Darren De Bono u l-fatt li l-Avukat Ġenerali insomma fġila. Aktar minn hekk speċi hemm iktar evidenza speċjali xi xinħarsu meta tara kemm ħarġu nies mis-servizz u kemm daħlu rekruti jekk tista' tella waħda dawk in-numri biex ma nagħmilx biex ta' disservizz għall-verità, imma jidhru kienu pereżempju xi 300 ruħ li ħarġu u xi 50 li daħlu xi ħaġa. Jiġri aħna mhux talli imneżza mir-riżorsi finanzjarji u mir-riżorsi li għandhom bżonn, imma talli wkoll maħniex inħeġġu aktar nies li dawr ikun nies, apparti da mhux ma jistax kun kwalunkwe persuna li konsa ngħidlek ġifieri ċertu pulizija għal ġew San Ġiljan ma jistax ikunu dak ngħidilhom novizzi ġifieri għadhom fil-bidu, ġifieri jridu jkunu ċerta esperjenza. Hemm ukoll problema li l-assa ta' San Ġiljan tuħsib il-Balluta, Swieqi, San Ġwan, ġifieri ferja kbira enormi bħal di. Ma tistax li għassa bħal di tkun mifruxa ta' xejn. U għalhekk aħna bħala konsil ilna ngħidu isma' paċi fil jimmeritaħ għassa partikolarment għalih, ġifieri forza dedikata propju għal din iż-żona. Biex hekk ukoll anke jkun hemm serħan ta' moħħ għall-investitur, imma wkoll anke għall-ġenitur u anke għat-turist. Immaġina inti turist li jiġi jaqla xaba hawnhekk u jmur pajjiżu x'riklam se jagħmlilna. Ġifieri aħna stess inkunu qed inġibu l-ġebla fuq saqajna. Ġifieri il-pulizija, s-sigurtà hija waħda, mhix l-uniku waħda, ma John, ġifieri waħda mid-diffikultajiet l-oħra huwa l-iskart. L-iskart huwa wkoll problema kbira ġewwa din il-lokalità. U l-iskart
xtaqt nistotjolinja l-fat li għadu kif għadu l-ħsib minn moħħi u miraklu li għadu s-saħat ma' miet. Meta tqis it-tip ta' violenza li qed naraw. Ikkulem kellna każijiet ta' nismietu. Reċenti imma. Ma nafx eżattament id-data u l-żmien ma kellna nies li Naf li kien nies li mietu paċ, li ma dal-aħħar snin biex l-ewwel ġlida b'xabla u bil-flix kien. U mbagħad kien hemm dik il-Royal Rumble u din Havana, u mbagħad kien hemm dak li daħal ġo ħanut u weġġa lil dawk iż-żewġ taħwa l-proprjetarji tal-ħanut. Biex daħal dak bil-flix kun imkisser, nixtieq ngħid. Biex ovvjament nelabu mannar. U dik per esempio semmejt il-friskun mkisser, saħna bħala konsil għandna bajlo li tgħidlek li ma jistax tikkonsma alkohol fil-fliexken, frazzi u fil-fliexken. U propju biex ma jkollimx dan it-tip ta' ħaġa. U għara nsaqsi, il-produzzja kif ma qed maraw il-dadi, għaddej bil-fliexkun taħġiġ. Jekk qed tfittex biex tinstalla air condition fid-dar jew l-istabbilimenti għakellem lil ħadd Air lil Kutriko. Air conditions b'laqwa effiċjenza b'5 snin garanzija, Wi-Fi control għandhom ukoll sistema ta' triple action filters biex l-arja tkun nadifa għalik u ta' madwarek. Mela, isma' ħanipprova issa nżewweġ biex il-problem li qed tara inti fuq livell mhux ħanajlu mux ċkejken, naħseb nkun pastas jek naħlu ċkejken, ma fuq livell ta' raħal. Flimkien ma problema li inti puntajt li huma spiex ta' il-negozji l-kbar li huma wisqrib il-klassi politika jew min qed jagħmel policies. Din it-tip ta' qrubija x'impatt qiegħda tħalli fuq San Ġiljan? Tħalli mhux biss fuq San Ġiljan ma fuq Malta kollha, ġifieri jekk inti tmur tara ftit qed isir bini li skont il-policies mhux suppost isir. U suppost laqas ħarġu l-permessi. Allura tibda tissaqsi ma għaliex dan u affarijiet oħra li huma ċuċati ma jagħtawx permessi ma lil dak li jħorġulhom permessi. Jekk tara l-permessi tara lista sħiħa tal-istess nies. Issa tant draw li jkun hemm isimhom li tipoġġu jinbew wara isem ta' ħaddieħor. Ġifieri dawn nofsu żana ta' nies, dawn nofsu żana qed jmexxu l-pajjiż. Jien inħoss li u ngħidha b'responsabilità li fil-waqt li nifhem li dejjem kien hemm ir-rabta bejn il-politiċi u n-negozjanti, dejjem kienet u mhux Malta biss eżisti kullimkien. Imma nħoss li issa qegħdin f'sitwazzjoni fejn huma the power behind the throne. U jiġbdu l-spaga u skont l-ispaga li jieħdu dak li jieħdu. Ġifieri hemm ħarġu permessi li huma xeni, permessi li mhux aċċettabbli. Ġifieri case in point, ħa nitkellem minn San Ġiljan, aħna kellna każ u jekk permetti li nitkellem fuq li pereżempju l-bajja tal-Balluta. Il-bajja tal-Balluta hija bajja. Fil-policy hija ċara, hija bajja. Bajja tfisser tmur tom. F'daqqa waħda ġi xi ħadd irid jagħmilha port kummerċjali. U wara protesti u nitkellmu il-nies, il-membri tal-bord, bdew jitmejlu bina, jitnejku bina. Jitnejku bik fl-ma sens? Għawna l-ċajt. Waqt is-sedutu għamilna press conference flimkien mal-graffiti li kienu qed jgħinuna dak il-moment. Il-membri stess kienu qegħdin kważi jirridikulawna. Bliema mod. Bil-kummenti li provaw they water down l-argumenti tagħna. Il-chairman li aħna wkoll anke għamilna protesta u fil-fatt imbagħad ġara xi ħaġa u talbuh biex ma jibqax. X'wassal biex talbuh biex ma jibqax? Għax naħseb li bdew jinfhmu li naħseb li vera dat tip ta' diskors. Li kien hemm bias espliċitu. Ħa nitkellem hekk f'dan il-każ kien qed jieħu bħala chairman suppostu ma tux sajt ma tikkummentax. Ma spiċċa l-avukat kważi tas-sitwazzjoni. U ngħata l-permess, appellajnieh u kważi tlifnieh. Umbagħad innexxielna aħna li aħna nitkellmu direttament mal-applikant u l-applikant wara li għamilnilu protesti u morna bil-qiegħda u fixkilnieh, eċetera, eċetera, u ra n-nies qed jitkellmu, mirraħ waqqa l-applikazzjoni. Imma dak kieku da ma waqqax l-applikazzjoni, illum il-ġurnata l-bajja, illum jekk titmur issa l-bajja minn nies jowmu. Se jowmu, għax kien se jidħol katamaran ta' 33 metru 22 darba kuljum. U dan kien mhux se jidħol u jarġa' joħroġ bħal vapur ta' udex għax qudiemu wara l-istess, dak kien se jdur. Jiġifieri sink se jdur. Anqal il-ramel kollu għax il-bajja fiha r-ramel u min se jomġo fiha. U dan huwa policy ċara.
Kas ieħor, illi għandek ODZ, f'ODZ tibni ODZ. Qabel ma naqbdu tal-ODZ, nixtieq nidħol forsi iktar mill-qrib fuq dal-każ għax ma nifhimx jiena kif ikun hemm policy li tgħid li ma tistax tagħmilha. U mbagħad ir-raġunar li wassal. Ikun hemm raġunar jew sempliċement isma' diħa ngħadduha għax votajna kollha. Għaliex ikun hemm speċi ta' chewing gum inġebdu, insibu fuq xiex, eccetera. Jew għax hija, pereżempju San Ġiljan għandna policy li inti fil-UCA ma mhux suppost tibni. UCA huwa dak li huwa Urban Conservation Area, mhux suppost tibni. Imma għal San Ġiljano ta' Sliema, jekk inti sa tiftaħ guest house, inti tista' tagħmilha. Mela jiena anzjana, ili ngħix ġo Triq Sant'Angelo jew triq tal-Karmenu ġifieri il-core village tagħna. Fejn f'pajjiżi oħra l-core villages tagħhom jippreservawhom u jagħmluhom bħala vetrina għat-turisti. F'daqqa waħda dal-anzjan ħdeħ se jkollu guest house. Issa l-guest house ħafna drabi se jkunu żgħażagħ li deħlin fis-satej fit-3 fil-5 fis-sakra jħabtu jkissru jfarku. U allura l-erja kollha ma tibqax b'dak il-mod. F'lokalitajiet oħra jistgħu mhux suppost isiru, imma f'San Ġiljano f'ta' Sliema għax iddeċidejna li hemmhekk in-nies ma jordux jew iddeċidejna n-nies hemmhekk jistgħu jissapportu għax in-negozju jiġi qabel l-individwu. Allura ħriġna il-permess. U jiena bħala sindku u bħala persuna jiena tgħidu li jimbajas, jimbajas favur il-residenti għal jiena tħalt fil-politika u tħalt f'dan ir-rol biex inkun il-vuċi flimkien ma' oħrajn mhux l-uniku wieħed għal-residenti għan-nies. U ma nċedix mhux fis-sens għax superf, għax nemmen li jisma' ir-resident dejjem jiġi l-aħħar. Għaliex jiġi dejjem l-aħħar? Għaliex tal-imwiet u s-siġġiet dejjem jerbu? U għaliex dal-anzjan wara lilu 40-50 sena jgħix fil-Kwiet għandna kas partikolari, sa ma nidħolx fid-dettalji biex ma kas partikolari. Mela da sa jibni guest house. Ħdeħ imis ma l-appoġġ tiegħu hemm familja li għandha persuna b'diżabilità. Dan il-persuna barra li din sa toħloq problemi għax sa tbiddel l-erja u allura sa tiġi kommerċjalizzata iktar, dan il-persuna għandu tat-tifel. U tat-tifel ibati bil-fizz. Tista' timmaġina dak tifel ngħidu tifel għandu 30 sena, ma bioloġikament għandu 30 sena. Tista' timmaġina dar ir-raġel x'ħajja sa jgħaddi? U mbagħad titkellem u jgħidulek mhux kulħadd għandu l-problemi tiegħu. Ġifieri kulħadd għandu l-problemi tiegħu. Ġifieri aħna wasalna f'din is-sitwazzjoni ta' salvaġiżmu. Taf jekk hemmx evidenza medika li hemm irbit bejn storbju eċċessiv li bla dubju fil-kostruzzjoni ma' ġembek se jkun. Jiena naħseb li xi ħadd li l-epilepsija. Xi ħadd li jbagħti minn ċertu kondizzjonijiet tibda minn filgħodu sa flaxija taqqab u tkisser. Dal-persuna huwa persuna bil-bżonnijiet speċjali. Jiġifieri ma jifhimx għalfejn dal-fdaqqa waħda dal-istorbju kollu. U dat-tifel jiġifieri mhux biss ibgħat mill-epilepsija, imma wkoll huwa tifel bi bżonnijiet speċjali. U jgħix eżatt bib ma bib. L-appoġġ huwa l-istess. U titkellem u jgħidulek imma mhux kulħadd għandu l-problemi, tkun kulħadd għandu l-problemi, ma nisperaw m'għandekx il-problemi li għandhom del-ġenituri ta' dan. Li kont il-policy maker fuqha dil-affari, li kont il-policy maker mhux fuq dil-affari biss. Situazzjoni bħal di kif kont akkomoda li għax ovvjament ħan argumenta forsi il-naħa tal-iżviluppatur jew ta' min qed ibih dik il-plot. Għandna mela sew għax jiena nsertajt wieħed li għandu l-epilepsija bib ma bib miegħi, il-plot tiegħi ma nistax inbiħħa. Dan il-valur għax ovvjament jekk nista' nagħmilha guest house. Ovvjament. Ħaġa li nemmel il-polizija żbaljata, ħanibdew minn hemm. Ġifieri ma nattakkax biss l-iżviluppatur, nattakka l-policy. Jiena l-policy dejjem. U nattakka l-policy għal fatt li nikkritikaw il-Partit Nazzjonalista u rajt li sow u nkun l-ewwel wieħed li nikkritikaw li fit-2008 għamel ir-razzjonalization għamilha kif għamilha. Ma taqbilx ma assolutament ma naqbilx, ġifieri m'għandix problema ngħidha li imbagħad kellna li l-Partit Laburista li telab lajta li se jbiddel fit-2013 dawn il-policies u mhux biss ma biddilhomx imma għamilhom iktar fini biex ikun jista' skużi fotti. U tallem jara ftit il-loopholes kif jiftaħ. Ġifieri il-policies huma mnelħin. Il-policies huma mnelħin. Issa f'dal każ partikolari, le skużi, jiena kieku vera inti tittibni imma li ieħor qed jgħix.
U allura jiena npoġġi il-vulnerabilità, niftaħru tant bil-disabilità u nqogħdu nagħmlu ħafna purċinellati u nagħmlu l-Olympics u niftaħru għax aħna minna l-Olympics li huma fajt tajbin, ġifieri xejn tifhimniex li ħażin. Imma meta niġu għassijunna mbagħad hemm il-ħajja l-kwalità tal-ħajja. Irridu naraw, irridu noffru, ġifieri dan lest joffri li joħorġhom minn dak il-post u jgħidihom post alternattiv sakemm jibni sa jipprova jgħid isma' jiena ħana nimmetika ċertu interventi mhux ma nagħmilx ċertu storbju, imma mhux tieħu l-attitudni, mhux kulħadd għandu l-problemi. Ma naħsibx li huwa fair u ġust. Jekk verament irridu ngħixu f'soċjetà tal-ġustizzja, x'hekk kien ngħixu f'soċjetà li hija tal-kannabili jew tal-kannibali, noqdu nikdmu xulxin. Taħseb li hemm qegħdin jew hemm risqin? Iva. Qed nitilfu ċertu valuri taċ-ċiviltà tagħna. Ġifieri iċ-ċiviltà tagħna hija mibnija fuq ċertu valuri, hemm ċertu valuri li nistgħu niddiskutuhom, hemm ċertu valuri li nistgħu aħna nifhmu li għadda żmienhom, jew għadda żmienhom jew aħjar irridu jiġu interpretati differenti, imma hemm valuri li huma għadhom fis-soċjetà. U jekk daw il-valuri mhumiex se jibqgħu fis-soċjetà, se nkissru s-soċjetà tagħna. U jiena ngħidha u naħseb li 70% aw 70% ta' żgħażagħ li jitilqu minn Malta, naħseb qed ituni raġun. Għaliex fir-realtà għalfejn irdu jitilqu barra minn Malta. Ġifieri vera huwa tajjeb li jitilqu minn barra, tajjeb li jagħmlu l-esperjenza għaliex fir-realtà li inti tgħix ġo gżira huwa importanti li toħroġ tagħmel l-esperjenza. Jien stess meta jien kont żagħżugħ jiena mort il-Kenja, ġifieri ftaħt l-orizzonti għall-aħħar. Ġifieri importanti li aħna imma nitilqu għaliex hawn ħafna bini, għax ħafna storbi, għax aħna m'għandniex il-futur, għax aħna tkun mhux kemm taf imma lil min taf. Ġifieri din is-soċjetà li rridu. Le, naqbel 100%. Isu dali qed tippunta lejh huwa nuqqas straordinarju ta' pjanar. F'ta' daw l-aħħar meta kellna r-Repubblika f'idejna law, fis-sens li il-fenomenu li familja anzjana, per eżempju, jew nies anzjani joqogħdu ħdej stabbiliment li dan ħajamel l-istorbju sal-4 ta' filgħodu mhuwiex xi ħaġa li nibet il-bieraħ. Daw fenomenu li akkumula tul ħafna snin ta' nuqqas ta' pjanar. U għalhekk niġi għall-mistoqsija tiegħek ċertu negozjanti u l-politiċi huma viċin, għaliex jridu jakkomodaw. Kieku l-politiċi qalu isma' irridu nagħmlu buffer zone u ngħidu isma' paċi fil-sawsa jasal. Mhux hekk. F'din l-erja ma tistax tibni. Issa toqgħodx tgħidli għax xtrajt dar, kont taf li f'dik id-dar jew f'dik it-triq mhux se jsir żvilupp. Eżatt. Jiena naf fejn ħanibni, kif tista' dejja jgħidli imma jiena xtrajt id-dar għandi dritt nibniha. Imma sorry, skużi, jekk ikollna il-policy ġifieri il-policy tal-bini ikunu skont il-lokalità, inti jekk xtrajt għall-argument dar ġo ħal-Balzan, taf li dik id-dar sa tibqa' dar. Sa tibqa' dar. Tippretendi xi tagħmilha flet? Jien xi ħaġa li għaġbitni meta xtrajt id-dar tiegħi ġo UCA. Imma minn tajli permess għal 4 appartamenti. Fis-sens tibqa' l-istess ħajt. Imma li rrit stajt nbiddilha 3 appartamenti insomma u penthouse żgħira. Ma kellix interess għax biex ta' indarrit mhux għall 4 appartamenti. Imma il-fatt li t-triq kollha kienet townhouses u tagħna biex ta' stajt tipo l-permess kien fidejja. Kienet xi ħaġa li kienet fixkilni, speċa kemm il-pjanar, kemm qed isir ħażin. Speċa li kieku kulħadd jaqbad u jiddeċidi f'ditri li ħajamlhom kollha appartamenti. F'daqqa waħda r-residenti ħajkwadruplaw ta' l-infrastruttura, id-dranaġġ, il-pulizija, il-parking. X'il-Madonna qed tagħmel bro. Diġà l-parking impossibbli ħdej id-dar tiegħi. Aħseb wara kulħadd jagħmel l-appartamenti. U biex inkompli fuq dak li tajt inti għandek terrace houses fejn għandek sistema ta' terrace houses li għandhom il-ġnien ħafna drabi. Mela il-ġnien qegħdin wara għandek il-ġonna. Mela f'daqqa waħda tal-kantuniera ħal ġnien u bnieħ. B'tali mod li jiena ħriġt fil-ġnien u nara blanket wall. Mela taħdej jagħmel l-istess waqqa u talla li blanket wall. Mela li tafani fid-dlam. Mhux hekk. Mela jiena għandi ġnien, tlift il-ġnien, bla xemx ma jiexux il-pjanti. Li tafani ġo xaft kważi. U jekk jiena investejt fil-panels, solar panels, tlift dak l-iżvilupp. Iġifieri,
Hawn il-policies, per eżempju, waħda mill-proposta li jiena dejjem ngħid hija li aħna fil-kuntest tagħna tal-pajjiż tagħna il-ġonna ta' quddiem u ta' wara jiġu skedati. Jiġu skedati, ma tistax inti tibni ġoġnin. Il-ġnien huwa preservat u fejnu u xejnu. Għax tu nifhem li l-ġonna huma l-pulmun tagħna. Sfortunatament minħabba raġunijiet ekonomiċi naħseb li dak li qed tgħid int huwa impossibbli. Le, ma naħsibx, jiena naħseb li huwa possibbli ma m'għandniex irrida nagħmluha. Ħalek għalfej, naħseb hekk. Jiena issu xi sentej ilu kelli taħdida ma' żviluppatur li għandu insomma ħafna artijiet ġo lokal ta' ġo gżira. U da għalli jiena tfadalli intant għandi plottijiet li xtrajt li tfadalli 6 snin nibni. Sewa, ġviri da jkun xtara. Ġviri da għandu backlog ta' permessi għal 6 snin li ġejjin. Ġviri, immaġna indaħlu dik il-policy. F'daqqa waħda l-art li xtara m'għandix l-istess valur li xtrabija, tista' timmaġna ma nafx xħajġi, speċa xħajgħamel forsi l-gvern jikkumpensak tal-fat li jisma ħatitlef. Ħanwaqfek, mela jiena xtrajt ġodar, najt jien, eżempju, jien xtrajt dar green area qudiemi. F'daqqa waħda inta ħriġt l-bini, ma għajtlix il-prezz tiegħi wkoll? Le, bla dubju. Ġiet kontrik issa. Ġifieri, jekk jiena investajt bungalow area, f'daqqa waħda hemm faċċa ta' blokka flats. Ħu pereżempju il-Madlina, ġo l-Madlina nitkellmu, mhux qed nitkellmu x'imkien ieħor Madlina, f'daqqa waħda kollha huma bungalow level u f'daqqa waħda sfortunatament ġo l-Ponzunkola li kienet retreat house tal-Patrit Franġiskani, issa sa titla' sitt solari. Fej siri? Pembroke. Le, Madlina triq waħda hemm li naf li appartamenti triq il-Wart. Li għal fuq naħta barra. Pembroke ma konx naf biha. Il-Madlina hemmhekk jiġi. Madlina jiġi. Fejn titla l-Madlina Lodge u hekk dawk triq il-Wart hemmhekk qiegħda mara hija estensjoni. Lej l-isfel l-iktar l-isfel. Ġifieri jekk jiena investejt għall-argument biex ikolli dar bis-swimming pool. Investejt u nafu kemm batija biex tinvesti fil-proprjetà tiegħek. Daqqa waħda inti għandek blanket wall. U għaferu, ġust. U għallura narġa' niġi għall-argument. Dak li tajjeb għalik ma jfissirx li hu tajjeb għalik tkissellili, biex tgħix inti ma tix kissellili u jien biex ngħixi ma xin kissellili. Id-dritt tiegħi huwa r-responsabilità tiegħek, ġifieri Isma', inti kont Franġiskan. Cappuccino Franġiskan, x'tin differenza? Għaxak il-Patri diġi l-bejdi. Mela San Franġisk meta waqqaf l-ordni tiegħu matul iż-żmien kien hemm tliet ferat li ħarġu u spikkaw karizma differenti enfasi. Jiġifieri jiena kont mal-Franġiskani Cappuccini li nsellmilhom minn wkoll. Sewa, ġifieri inti kont taħdem mal-priġunieri ma' nies vulnerabbli fis-soċjetà. Il-Cappuccini, il-Patrit Franġiskani Cappuccini, ir-rol tagħhom kien li jisibu l-iktar nies vulnerabli u jaħdmu magħhom. Dak iż-żmien kienet il-pesta, ġifieri il-lebra u kienu l-ħabsin u allura kienu jiddedikaw u għadhom sallum jiddedikaw ruhom propju għal dawk il-persuni qegħdin f'diffikultà. Isma' kif qiegħed qudiemi għax kemm xi ħaġa dejjem għal tfixkilni. Ħanajlek. Ħanħu l-kafe. Konsalek buon appetit ma dan sens. Missieri darba għalli li d-Dumnikani, jisejħulhom Dumnikani għax huma kani di Dio. Ekku, fil-fatt l-arma ta' San Dominku hemm torċa u hemm kelb. Il-torċa hija l-verità. Sewa. Kelb jekk ittieħ xi ħaġa għadma ma toħodilux minn ħalqu. U allura huma kielhom l-idea li isma' aħna niġġieldu għal dak li naħsbu li hu tajjeb u għal dak għall-kawża tagħna. Bħal kelb li ma jċidix. Il-Franġiskani l-arma tagħhom differenti. Franġiskani, għax jiena dejjem sib li Dumnikani għax kani di Dio. Lex, il-fundatur tagħhom kien jismu Dumink. Dominku minto fal Dominku kien. Il-perit inselmulu minnaw. Mela, allura, wieħed mill-nies li inti iżżomm bħala idoli tiegħek huwa San Franġisk. Għalija huwa il-mentor tiegħi għaliex fir-realtà huwa persuna li kemm kien jgħix ħafna żmien ilu, biss il-valuri tiegħu għadhom attwali għallum. L-inti jekk intix kattoliku jew le, ġifieri jekk inti tniżżal lil San Franġisk mill-aspett reliġjuż.
issib li hu kien wieħed ambientalist, kien paċifist, kien social worker u kien persuna li tkellem propju għal ġustizzja soċjali. U ħafna drabi jaħsbu li San Francisco kien dak li qod jitkellem mala safar isu l-fidil, isu l-baħnar. Mhux minnu xejn, ġifieri dak sfortunatament hija kilaw film ta' Franco Zaffarelli ġabu jitkellem hekk, isu l-fidil. Kellu dar rapport. Ma kellu hekk rapport. Għaliex kien jemmen li l-ħolqien kollu huwa tajjeb mill-bidu sal-aħħar. U naħseb li dak huma punti li jiena ħadd fil-ħajja tiegħi u għad nisallum nipprova nagħmilhom fil-kamp li fejn qed naħdem. Jiġifieri l-ambjent fis-sens kollu wiesa tal-kelma, għax l-ambjent naħsbu biss u għal-bini. L-ambjent fisser il-natura, jfisser l-annimali, jfisser la-safa. Jien iktar f'dak naħseb fisser il-klima, it-tibdil tal-klima. Il-paċifista fi żmienu kellem ħafna ħaġa fuq l-ambjent li kien jgħid San Francisco, biex għax kien jagħmel mill-fatt li hemm elementi fin-natura, kien jitkellem dwarhom dawn l-elementi fin-natura li huma pjuttost krudili u ma pjuttost. Le, u kien jisejjaħ il-kulħadd ħuti u uħti, hija u uħti, ġifieri kien jasal. Hemm veritajiet fin-natura li huma pjuttost traġi li twellidna biex immutu li għandna meta tarenna aħna kellna qtates pereżempju meta jsibu xi ġojjin jgħodu jagħmlu spare parts biex tagħmel dik il-krudità. X'kien jagħmel jitħadded dwar. Irridu nifhmu li n-natura għandha n-natura tagħha kif tmexxi, ġifieri annimal jgħix fuq annimal ieħor. Imma fl-istess ħin waqt li qed jiġi rispettat biex ngħidu hekk inverted commas dan il-prinċipju annimal fuq ieħor bħal aħna li aħna nsejħu annimali noqogħdu fuq annimali oħra. Għaw minn ma jqabilx imma huwa fatt. Naħseb kien hemm rispett kbir lejn l-annimali, ġifieri jekk inti tara anke d-diskors u l-klim tiegħu kien propju l-kura tal-annimali. Għaliex għax l-annimal kien jfakru mhux biss fil-ħolqien, imma kien jemmen li huwa parti mill-kosmos tiegħu, ġifieri kollox huwa għandu s-sabiħ tiegħu, ġifieri għalih l-annimal taħ id-dinjità kważi ta' bniedem. Huwa pjuttost ħsieb Buddista. Ukoll għaliex le. Viċin ħafna l-Buddiżmu ta' fir-realtà r-reliġjonijiet għalkemm għandhom id-differenza għandhom ħafna similjanza xulxin, jiġifieri l-ikbar kunċett li jaqbad flimkien huwa il-paċi flimkien li ngħixu u nagħmlu d-dinja ftit aħjar milli, jiġifieri dak huwa l-kunċett komuni bejn ir-reliġjonijiet kollha li għandhom. Għajr dawk il-prinċipi li semmejt inti fuq San Francisco kull rajt imkien insejt l-imkien l-artiklu fejn sħaqt li xaġa li toġbok ħafna dwar San Francisco huwa l-fatt li kien bla biża. Iva. Jiena għaddi ta' bla biża ma tantx imperswas li n-nies ikunu bla biża, speċa imperswas li hemm min kapaċi jinnegozja l-biża bil-kuraġġ, iktar hekk nara. Però din hija xi ħaġa li inti fittex li timita? Mela, meta użajt il-kelma mingħajr biża, irid nifhem li kien bniedem assertiv. U bħal bniedem assertiv, ġifieri fl-aqwa tal-Medjewevu ħada kontra l-iktar nies li kienu potenti dak iż-żmien li kienet il-Knisja Kattolika. Ħada kontrija mod assertiv, għaliex faċli kienet jirriskja li jaħarquh, kif ħarqu sfortunatament il-tant nies oħra, imma kien assertiv. Ġifieri anka fi klimu u anka fil-kitbi tiegħu kien assertiv, jekk għall-argument irid xi ħaġa se jaħdem għaliha. At all cost, ġifieri talaq il-familja li kienet sinjura, tifhem? Issa jiena nieħu dak l-ispirtu għaliex nemmen li fil-ħajja tkun assertiv. Issa jien bniedem assertiv, ġifieri assertiv ma jfissirx li tkun pastas, ma tfissirx li tkun salvaġġ, ma tfissirx li inti ma tissalvax, ma tkun persistenti, tkompli il-perseveranza tkompli tajt. Ħattu wkoll anke mill-karatu ta' missieri, missieri kemm tantx kelli relazzjoni ħafna tajba miegħu, imma missieri kien persuna kien jgħidulu l-gaffa kważi għax jekk jidħol f'xi ħaġa jibqa' dej fiha. Allura jien tlajt kemm minn familja li kelli l-missier li ftit kien determinat f'dak li qed jagħmel, kelli n-nanna li kienet ħafna aktar determinata, n-nanna tiegħi kienet persuna li tilfet ir-raġel tagħha propju żgħir.
allura tista' immaġina mara fin-negozju x'kellu min-negozju dak iż-żmien tkun iktar assertiva, ġifieri kelli daw il-modelli tal-familja. Il-fatt li jiena wkoll anka kont Franġiskan dik hija xi ħaġa li u għalfej għandi nibża fil-każ. Ġifieri għalfej jien ngħidlek ma naqbilx miegħek. Ġifieri jien nista' ngħidlek ma naqbilx miegħek. Nista' ngħidlek. Inti ovvjament bl-affarijiet li qed tgħid tilfes ftit kalliet ta' nies li huma ħafna iktar setana minnek. Jekk trid tisservi l-ġid komuni trid tagħmilha. Fl-aħħar mill-aħħar xi ħadd kiser kalliet u spiċċa mislub. Xi ħadd ieħor prova kalliet u spiċċa li tajroh ġo karozza. Ġifieri inti ma rridx nagħmilha tal-hero, ma rridx nagħmilha tal-martri, għax kulħadd irid jgħix u ngawdi l-ħajja. Imma ma tix tibża għaliex l-ewwel ħaġa li jipprova jagħmilek dak il-persuna jintimidak li waqfek fis-silenzju. U jien ma niskotx għax jekk niskot inkun kompliċi għalija silence is betrayal. Ġifieri għalija silenzju Martin Luther King kien jgħidha di, ma kontx ngħidha jien. Ġifieri jekk nkun silenzjuż, jekk kienu inti nkunu silenzjużi u dawn ikunu silenzjużi, kulħadd ikun silenzjuż, mela kulħadd jagħmel lit. Forsi Hitler kieku nies ma kinux silenzjużi ma kienx ikun dal-Hitler, u kieku nies kienu silenzjużi ma kienx ikun dal-Mussolini. Jiġifieri nista' nsemmu u nibqgħu sejħin eżempji ta' fejn in-nies għażlu s-silenzju u r-riżultat kien li kemm tbatija kbira. Sa jiena mingħajr ma naħseb u nippretendi li jien xi ħaġa, imma qed nipprova nagħmel il-vuċi tiegħi. U jiena tallimt ukoll l-abjad u abjad u iswed iswed. Min jgħidu min jgħidu jgħidu minn fejn jiġi. Our lives begin to end the day we become silent about things that matter. Dak huwa Martin Luther King. Issa dak spiċċa nafu kif spiċċa. Assassinat ukoll. Imma naħseb li hija l-problema tas-soċjetà tagħna f'Maltija. Tant nafu l-xulxin, tant titkellimx fuq dijax dak hemm il-kuġin warajja, titkellimx għax hemm dak il-deputat warajh. U tant nafu l-xulxin, hemm kważi inċest flimkien li nibżgħu nieħdu l-passi. U r-riżultat x'inhu? Ħares barra xi wara. Jiġifieri mhux biss kwistjoni ta' bini, mhux kwistjoni ta' tmexxija tal-pajjiż, tara li kważi isna qed ngħixu f'ġungla. Jiġifieri jekk jien rrid nipparkja ġo parking ta' disabilità, jinxalla. Jekk jiena rrid noħroġ iż-żibel fis-sija, mhux importani jekk inħallih barra. U jekk jiena rrid ngħajjad u nxal l-isterja u ndejjaq in-nix, x'importani. Ġifieri qed ngħixu kważi f'din is-soċjetà. Issa il-mistoqsija, irridu ngħixu f'din is-soċjetà? Le, għandek raġun, speċa il-biża'. Il-biża' mbagħad però wkoll fil-każ tiegħek tista' tmur lil-in minn din ix-xorta ta' biża' li qed titkellem dwarha inti. Fis-sens, kemm tibża li tiġi ostraċizzat mill-partit tiegħek stess? Fil-fatt hekk jiena wasalt biex qatt ukoll ktibt artiklu kif taf inti ġewwa il-gazzetta bl-Ingliż fejn iva qatt isma' jien m'għandix problema li ma tlajtx ma ġiex elett għaliex fir-realtà ma tlift xejn għax ma kontx qed infittex xejn, ħlif li nkun ta' servizz kif għamilt kif taf għamilt żmien inservi l-komunità f'diversi roles oħra fil-ħajja tiegħi. Imma nħoss iva ġejt ostraċizzat. Ġejt tħoss li ġejt ostraċizzat. Iva, mhux jinbiss, kliem oħrajn li tkellmu, ġifieri jidher ċar li kliem qisu għażla bejn wieħed għal ieħor. Issa l-għażliet mhux sew, mhux ġusti, imma iva, hemm dak il-periklu, imma inti bħal kull ħaġa oħra hemm ir-riskju, inti tgħid isma' jiena ħanagħmel xogħli jekk dawn iwarbuni, infittex kumpanija oħra fejn nista' insemma leħni. Però li qed tgħid li issa li għadek tħoss li ġejt ostraċizzat, hija naqa' konfliġġenti għal dak li għat il-Lendru fejn inti għatlu nasb il-Lendru għatta. Speċjalment għadek tħoss li inti dejjem fil-paċi mal-Partit Nazzjonalista. Mela għaxina kelli xi ngħid ma jfisser li jiena l-ġilied. Ġifieri jiena mal-mara tiegħi u l-mara tiegħi ikollna xi ngħidu, ma nafx intkom, ma jiena jkolli xi ngħid. Issa ma jfissirx jiena kollox ważi. Ġifieri jiena jkolli xi ngħid, għadna dak li kellna ngħidu, poġġejna d-diskussjoni u konna assertivi ma' xulxin u nibqgħu mixin. Imma jien ma ġlix mal-Partit Nazzjonalista għax inti il-Partit Nazzjonalista mhumiex in-nies li jagħmlu l-Partit Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista hu partit. Ġifieri il-valuri tal-partit, jiena qatt ma ġliet mal-valuri tal-partit.
ma fl-istess ħin spiex ta' jiena nara li hemm feedback loop le bej il-valuri tal-partit, il-partit bħala sejħulu emblema li fih jinstanzja daw il-valuri li jekk fimtek sew dawn huwa speċa impliċtu f'dak li bdejtajt inti l-ewwel fuq daw il-valuri li traxxendu żmien li spex ta' huma utli li jkunu ħafna fis-sisien tas-soċjetà għax naħseb qed tipponta lejn valuri konservattivi inti valuri ta' ambjent, valuri ta' trasparenza, sinċerità, eċetera, eċetera. Però jekk fih minkejja li jiena nurik l-emblema u mbagħad wara dik l-emblema hemm nies li jipprioritizzaw mhux dawk il-valuri imma naf qatt ta' għanijiet oħrajn. Speċa dik l-emblema ta' xej kważi l-emblema sir qarriqa sir. U għalhekk John irridu naħdmu nistinkaw, u għalhekk ma tlaqx. Oħrajn qabdu telqu, jien għadnijem. U għadni parteċipa. Għaliex nemmen li jekk trid il-bidla ibdija minn ġewwa, ġifieri u kun il-bidla li tixtieq inti tara. Ġifieri inti għad konservattiv u nixtieq li forsi t-tieni ċans nitkellem din il-kelma konservattiv mhijiex dirty word. Jina qiegħed miegħek 100% ma nafx ġieli rajt xi poddati fejn tħaddidna fuq il-konservattivizmu spiex ta' jiena hemm ħwejjeġ fil-konservattivizmu li napprezzhom immens. Le għaliex taf inti llum il-ġurnata jgħidulek inti konservattiv u tal-Medjoevu, inti moħħok hemm whatever. Il-kelma konservattiv tfisser, il-kelma tikkonserva, xi sa tikkonverta. Se tikkonserva l-status quo? Le. Dak huwa konservatizmu ħażin. Inti tikkonserva l-valuri. Issa hawnhekk forsi ma naqblux imma x'valuri sa nikkonservaw. Ġifieri tal-ġustizja soċjali m'għandniex nikkonservawhom li aħna għandna ir-rispett lejn xulxin m'għandniex nirrispettawhom li aħna għandna konna in-negozjant intuhom l-għajnuniet m'għandniex nikkonservaw li aħna nemmnu fl-edukazzjoni. M'għandniex nikkonservawha il-valur tal-familja fil-wisa kollha tax-xejds kollha li llum il-ġurnata il-familja qed tiġi interpretata. M'għandniex nikkonservaw l-imħabba, il-valur tal-ħajja m'għandniex nikkonservah. Jiġifieri li inti persuna konservattiva ma jfissirx li inti bniedem fir-realtà tal-Medjoevu taħraq in-nies wara pin-nies. Anzi, meta tagħmel hekk tkun qed tkisser propju l-valuri tal-partit tiegħek. U jiena qiegħed fil-partit għax nemmen f'daw il-valuri. Mikil, TikTok that shit right now. Thank you. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jett nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex. Il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa sabru. Estremament naqblu fuq l-idea tal-konservativizmu speċjal hemm ċertu lezzjonijiet, ċertu irf li ilna niddistillawh żmien twil li dejjem serva biex ikollna soċjetajiet iktar b'saħħithom fejn nies jistgħu mhux jissopravvixxu ma jiffjorixxu kollettivament, mhux ikollok oligarkija jew ikollok grupp faxxa żgħira ta' nies li qed igawdu fil-waqt li l-oħrajn għaddejjin fil-ġungla fil-kaws. Jekk remmen, issa inti forsi saqsini imma għaliex bqajt mal-Partit Nazzjonalista. Ħaniformula naqdik il-mistoqsija. Ma nafx qegħdin għalek? Aħna assolutament ma naqtawx. Mela, il-ħaġa qiegħda biex ta' ġiena meta kont iżgħar ma kontx jipparteċipi ħafna speċa fil-konverzazzjoni politika, però kelli antipatija li l-Partit Nazzjonalista fis-sens kont inħoss naħseb l-elezzjoni ta' 2013 kien hemm bosta bħali. Kont inħoss l-antipatija u kont
nisma ħafna akkużi ta' korruzzjoni, ta' nepotizmu, konna f'nis li jaħdmu mal-gvern li għodu jispiegaw l-ispiex ta' ċertu nkorrettezzi li qed jiġru anka fuq skala żgħira, però wkoll fuq skala kbira. U fl-aħħar mill-aħħar il-kultura li rawmu 25 sena ta' gvern nazzjonalista titqis li daw rawmu elettorat li kien komdu jivvota l-Joseph Muscat it-tieni darba meta kienet ovvja li n-nies l-eqreb nies madwar Joseph Muscat kienu żgur korrotti. Sewa. Għalfejn taħseb li s-soluzzjoni qiegħda f'partit li wettaq ħwejjeġ simili ta' daw li l-gvera dejquk. Ħanajdek, l-ewwel ħaġa l-Partit Nazzjonalista aħna dejjem nsemmu l-iżbalji tiegħu. U ftit niftakru t-tajjeb u s-sabiħ u li jagħmel. Ġifieri jiena nemmen li mal-Partit Nazzjonalista għadni għaliex huwa ġgant li preżentament u ngħidha b'responsibilità huwa rieqed. Imma għadu ġgant, huwa rieqed. Dan il-partit ġab l-indipendenza dan il-pajjiż mingħajr ma spara tir wieħed. Fej pajjiżi oħra għamlu gwerra ċivili jew gwerra lil min kien jaħkemhom. Aħna, grazzi għal Partit Nazzjonali ta' dak iż-żmien, għamel ġab l-indipendenza tad-dinjità lil dan il-pajjiż. Partit Nazzjonali kien ġigant ukoll. Hemm kuntest storiku ma sarx, ma faqqax subaħ ħuġin. Ħadem Unit dak iż-żmien kien qiegħed ukoll jiddissolvi. Jiddivesti mill-kolonja tiegħu. Fit-tmeninijiet il-Partit Nazzjonalista raġa irrotorna id-demokrazija li sfortunatament taħt il-sistema soċjalista kienet qiegħda niżla bil-mod il-mod. Il-Partit Nazzjonalista kien il-ġgant li daħħal il-Malta fl-Ewropa li llum il-ġurnata għandna l-President tal-Parlament huwa, ġifieri il-Partit Nazzjonalista għamel ħafna affarijiet, ġifieri ħafna anke mit-tajjeb li għandna, ġifieri ħarsu lejn l-edukazzjoni. L-edukazzjoni meta kont fl-università, ġew sawtuna, kienu kaċċuna, għax jien kont fil-filosofija u fit-teoloġija u dak iż-żmien kienu sawtuna. L-snin huma daw? Tmeninitu. Sewa. Illum l-università, iż-żgħażagħ ħduha for granted li hemm l-università, ġifieri l-Emcast, dan huwa kollha proġetti tal-Partit Nazzjonalista. ċertu proġetti ta' infrastruttura li saru, l-airport, semmew ħafna. Ġifieri, ejjew nsemmu il-ħażin li għamel Partit Nazzjonalista li għad ħallas tiegħu u ħallas bil-qares tiegħu għax telef l-elezzjoni. Imma dan huwa ċirku wkoll anke ġon demokratiku. Ġifieri inti meta għandek partit li ilu fil-gvern, ħafna drabi jagħmel ċirku li jridum. Mela eżempju, ħanġibu eżempji. Id-demokrazija Kristjana ġol-Italja sparixxiet kważi. Kważi, sparixxiet wara 40 sena t-gverna. Il-partit għall-argument konservativ fl-Inglin wara Margaret Thatcher spiċċa f'deżert u Blair kaxkru issa qegħdin il-Labour li ġew imkaxkrin, issa mill-ġdid il-Labour se jkaxkar lill-Konservattivi. Jekk tara l-Partit Popolari ġewwa Spanja tilef l-elezzjoni bil-kbir. Jekk tara lill-Ġermanja meta kellek lil dak li qatt l-unifikazzjoni tilef. Churchill wara rebbaħ l-Ingliżi l-gwerra dinija, l-elezzjoni li kien hemm ta' wara l-gwerra tilifha. Nifhem li l-istorja hija spex ta' evidenza li spex ta' l-istorja teżisti fuq kontinjum u l-kontinjum impliċtu fih huwa li l-affarijiet dejjem jinbidlu li huwa ċiklu. Però il-problema li Malta huwa il-problema li Malta huwa ċiklu ta' bejt nejn. Dik hija problema. Dik hija problema li s-seta tmur, inta tiġibni fiha, li s-seta tmur minn partita li ma partita li u meta inti tikollok dan is-seta assoluta li inti ma tiġix massess, l-aħħar darba mill-riċerka ħafifa. Rajt dan ir-rapport ta' fuq minna The Economist tal-aqwa demokrazija tad-dinja. U l-aqwa 10 għandhom miżerjament 5 partiti fil-parlament. X'inhi raġuni? Li daw ikollhom jikkooperaw wieħed mal-ieħor bil-koalizzjonijiet. Allura jekk inti tqażżes kull maw, faċilment li aħna tnejn minna mmorru nparlaw fil-kantuniera isma' da għandna dar kull maw. X'għamlu ħawaqgħu il-gvern jew m'hemmx ħaslu oħra da jisu ma jridx jaf u jwaqgħu il-gvern. Biex naf li hemm ħafna instabilità marbuta magħha, imma ma taħsibx li wasal iż-żmien li nista' speċa jiena vera naqbdu moralment, nasib etikament, imma
fuq is-soluzzjoni x'inhi, evidentament ma naqblux għax inti taħseb li għandna bżonn iktar speċa spazju għan nazzjonalisti, l-nazzjonalisti jerġgħu jieħdu l-affarijiet. Jiena naħseb li għandna bżonn ikun min ikun fil-gvern, m'għandix problema li nkun fl-oppożizzjoni, imma li jkollna politiċi jew almenu l-maġġoranza politiċi li jżommu il-ġid komuni bħala il-prinċipju tat-tluq u the beginning and the end. Jiġifieri, iva għandna problema li aħna s-sistema tagħna fejn qabel il-gwerra kien hemm ħafna partiti, wara l-gwerra kellna ħafna partiti. Imma mbagħad spiċċejna żewġ partiti. Li sfortunatament anke l-Ingliżi għandhom il-sistema, għandek konservattivi u għandek il-Labor, jiġifieri. Hija sistema naħseb li wasal żmien li konna partiti ieħor, imma jidher li ċar li n-nies m'għandhomx aptit. Issa il-partiti Naħseb li jekk jidher? Jiena ħana nirrifrejmja. Jiena għandi tama ħafna fid-dawk is-70,000 li ma ħarġux jivvotaw. Jiġifieri għandek minn telef fil-Partit Laburista u 12,000 mill-Partit Nazzjonalista ma ħarġux jivvotaw. Dak huma l-futur ta' dan il-pajjiż. Jiena bħala Partit Nazzjonalista li jiena suġġeriment li nagħti huwa ara minn huma daw in-nies. Xi jridu daw in-nies? Għaliex ma vvutawx? Issa sejjem tħassib li xi ħadd ma vvutax għax ma ħax l-appartament. U jagħmel dak dejjem kienu. Dejjem kienu. Imma sassib nies li iva ma ħarġux jivvotaw, għaliex iż-żewġ partiti mhumiex qegħdin jirriflettu verament il-konsens u l-valuri tan-nies. U naħseb din in-nies qegħdin iddejjaqhom. U allura hekk il-Partit Nazzjonalista irid verament jarġa' jieħu tmexxija biex iservi, mhux biex ikollu s-seta, ma biex iservi, jara min huma dawn u jimxi. U jiena nista' nieħu l-opportunità hawnhekk ngħid fejn għandu jimxi l-Partit Nazzjonalista għaliex fir-realtà kieku l-Partit Nazzjonalista jimxi f'dawn il-toroq li jiena nemmen ħafna fihom, sa niġbdu ħafna aktar nies lejn il-Partit Nazzjonalista. Però mbagħad hemm ixu ta' kredibilità l-estra għall-Partit Nazzjonalista spiex għandek l-istorja tal-Partit Nazzjonalista li bħalma speċa jien naċċetta li kemm il-Partit Laburista għamel affarijiet kisbit tajbin għal dan il-pajjiż u li l-Partit Nazzjonalista wkoll li minix daqshekk perswas u mill-ħsieb li il-prezz li dawn iż-żewġ partiti ġalu l-pajis iħallas għal daw l-affarijiet tajbin, għax l-affarijiet tajbin dejjem se jisiru, għantik forsi eżempju esaġerat. Imma per eżempju meta Escobar kien l-iktar persuna għanja ġewwa Medellin, dakin maħbub ħafna għalfejn dakin għandna jagħti. Kien irroxxu. Mhux hekk dakin jagħmel healthcare ikollok tifel għandu jrid tmur jistudja l-Amerika tmur għandu jtik il-flus biex kollu pratikament scholarship biex imma il-prezz li kienu taħalsu għalih kien li Medellin kienet ġungla biex ta' kondju tal-xebba drogi, ovvjament til biex jien minn dik minix perswas u naħseb dawk is-70,000 fluħ mhux kollha kemm huma għax kif qed inti hemm minnu bażikament opportunist, hemm minnu ġest għażjien u ma jinteressax. Hemm ħafna perswas li kien hemm ħafna żgħażagħ li huma kompletament disważi milli jkunu parteċipi fil-politika biex ta' as a whole. Ma narġa' ngħidlek għaliex maħniex qed nixellulhom il-fantażija tal-vot. Dak huwa. U naħseb ma nafx, jiena nħoss li jistra l-Partit Nazzjonalista ma nistax nifhem kif jista' jixela dil-fantazija, fis-sens li anke meta kien hawn Bernard Greka u hekk kont kellimtu ftit fuq anke kif jippreżenta ruħu l-bixra tiegħu biex ta' l-fatt li għadkom ixxejru l-maduma. Kif jista' jkun li inti tiġbed faxxa ta' żgħażagħ logo li u vera li inti għandek il-rebranding u tajjeb li nagħmlu il-rebranding. Biss tifhmu li għandna wkoll anka inti tifhem li il-Partit Nazzjonalista bħal Partit Laburista għandu l-memorja. U l-memorja importanti. Imma ra x'għamel Joseph Muscat man. Imma it-torċa dem. It-torċa dem imma meta tela Joseph Muscat minn Malta Labour Party kemm ma tisma' MLP. PL, Partit Laburista. Il-logo sar din id-dajsa. Ġon, rridu nkunu nifmu li rridu morru għal-politika tal-image, tal-marketing. Ovvjament li le. Rridu morru għal-sustanza. Għaxina preferi nħalli l-istess arma u ninżel fil-profond
ta' dak li jien suppost inkun, milli jiena nkun ħelu gustus li sfortunatament il-politika saret tal-qoxra. Tkun vaku. Naqblu li preferibilment f'dinja li hija perfettament ġusta u utopika, iva jekk jiġri, però il-verità li mhux il-maġġoranza tal-elettorat m'għandhomx iċ-ċans biex joqogħdu jitħattu fuq il-valuri u fuq il-prinċipji kif qed nagħmlu aħna. Imma għandhom forsi naf żewġ minuti fil-ġurnata biex inti tbieħhom xi ħaġa. Ħan engagea forsi tintelfek fil-argument. La xejn la. Imma għalhekk għandna bżonn li żgħażagħ tagħna u tfal tagħna nagħmluhom il-politika kritika. Jiġifieri aħna sfortunatament is-sistema edukattiva tagħna hija inti tabula rasa, ġifiri, inti ma taf xejn u ħanajdlek kollox xejn. Mhix qed niċċalenġjak, l-edukazzjoni suppost tkun li jiena qed niċċalenġjak. Kontinwament tisir critical thinker. Kemm is-sistema edukattiva tagħna qed nippreparaw żgħażagħ biex ikunu critical thinkers? Kemm l-allima tagħna jew is-sistema edukattiva tagħna tisfida għax jiena ma nafx inti l-esperjenza tiegħek tal-edukazzjoni, ma jiena għandi 58, l-esperjenza tiegħi kienet traumatika. Traumatika għall-aħħar. Naqdu grupp ta' traumatika kienet. Xejdulhom Dropouts Anonymous, ta' nies traumatizzati mill-edukazzjoni. Ġifieri kieku jiena ma ningrazzjax hawnhekk. Fejn kont skola inti? Jiena kont Monti Karmeli li kienet sanarija llum, ġifieri tal-Karmelitani. Bat għamilt żmien, bat dħalt mal-patrijiet, ġifieri sixth form u ġifieri il-fatt li jiena studjajt l-Italja għenitni ħafna biex jina nitallem iktar, ġifiri naħseb li s-sistema edukattiva tagħna kienet lacking, issa noqgħod nibki għax kienet lacking inħarsu l-qoddim. Kemm it-tfal tagħna huma pereżempju fuq il-medja li ma jemnux kull ma jaraw, kull ma jisimgħu, mhux kull ma jgħid Albert jew John huma Vangelu. Insomma Johnny. Isma', però biex immur lura anka l-idea tal-konservattivizmu. Hemm ċertu ħwejjeġ li huma arketipiċi li fil-memorja tal-bniedem, f'memorja li hija spex ta' antika ħafna mhix memorja li inti tiġbor minn din il-ħajja ma xi ħaġa li tiret fid-DNA. Spex ta' mal-ewwel dawn l-affarijiet jappellawlek. U il-marketing tajjeb jappella għal daw l-affarijiet fil-fatt, per eżempju, ta'na l-koll. Le, il-fatt li hija maqsuma fuq ta' kienet importanti immens biex inti toħloq dan is-sens ta' chanting. Il-fatt li jridu jgħidulek isma' din hija rebbija ġdida x'għamlu għandna dajsa sejra x'imkien bil-xemm xtiela biex xemm xtiel il-Panama kien 2 points. You're 2 degrees cooler to me. Mela, imma bix-xem xtiela fuq ix-xefa għalfej, għax dawn huma immaġni antiki ħafna li l-bniedem meta jarahom, anka 99% tan-nies li jaraw mhux qed jartikolaw dil ħaġa konxament ilhom ifushom. Issa li qed ngħid huwa li dawn l-affarijiet fucking jaħdmu. Issa ħanikkonkluda jiena naħseb li inti kollok raġun huwa tajjeb. Imma li inti kollok raġun u tkun kapaċi tipperswadi huwa ħafna iktar importanti għax hekk ħanibqgħu bir-raġun. Naqbel miegħek din jgħidula l-psikoloġija tal-massa. Il-psikoloġija tal-massa tagħmel ħafna effett ara ftit l-iktar persuna li żviluppaw fis-sens ħażin kien propju Goering li kien ma' Hitler. Ġifieri il-massa li tinġibet. Ara per eżempju l-Perit Mintov li fir-realtà ma nqogħdux niklu hekk tajjeb u ħażin, ma kien ikollu massa ta' nies jagħmel 3 sigħat jitkellem u kulħadd jibqa' bħalqu miftuħ. Ġifieri kif qed tajt inti u nemmen fiha l-ħaġa, imma jiena ngħid waqt li nagħmlu dak li qed tajt inti naqbel miegħek m'għandix problema, imma rridu nbidlu s-sustanza tagħna. Ġifieri nbidlu d-direzzjoni tagħna. Ġifieri inti kont qed tgħid li qabel bħala Partit Nazzjonalista. Jiena nemmen li l-Partit Nazzjonalista jista' jieħu r-ruħ jekk jibda jiddeċidi jitkellem fuq suġġetti li palissa tjevita li jitkellem. Però hemm ukoll ħanembuttak naqgħu lura, importa. Għajtli. Ray Bezzina. Biex l-għada tal-elezzjoni l-għada, il-kelma ġibek f'mod figurativ, ma jaħdem ma' DB Group.
dak kien il-Chief of Staff ta' Bernard Gregg. Waqt li Bernard Gregg qed jagħmel tmexxi kampanja elettorali. Jisħaq li spiex ta' il-ġid komuni ħajkun l-ewwel qabel kollox. Jien għandi dubji seri kemm nies bħaddi bi grupp jinteressom mill-ġid komuni. Biex tagħmel minn din ir-realtà? Jina ngħidlek minn ma nidħol f'dal partikolari x'taf li hemm issue partikolari fuq dal-persuna, imma jiena pubblikament ta' fuq il-Facebook li isma' dawn huma eżempji li n-nies itelfu l-kredibilità fil-politiċi. U dan għandna bżonn nifmu li ndaħlu fis-sistema politika tagħna hija li ma jkollniex revolving doors. Ġifieri ma jistax ikollok pereżempju xi ħadd li kien avukat tal-gvern u ġimgħa wara imur avukat ta' min kienet akkuża. Ta' falmi qed nirreferi. Ma jistax ikollok Prim Ministru li f'daqqa waħda kien Prim Ministru f'daqqa waħda sar konsulent. Ġifieri lil minn dak l-eżempju li inti semmejt, nista' nsemmu ħafna eżempji oħra li fil-fatt għandna bżonn bħala pajjiż nagħmlu iva revolving doors policies. Ġifieri rridu ngħidu isma' min ikun f'ċertu settur ma jistax jidħol f'settur ieħor. Għaliex huwa kontradittorju, qed iwaqqal kredibilità. Ġifieri meta l-avukat tal-gvern kienet jiddefendi l-gvern Malti f'kawża li hemm preżenti kontra xi ħadd li qed jiġi allegat li qatel lil Defni Caruana Galizja. U ġimgħa wara jispiċċa l-avukat difensur ta' dak il-persuna. Tuqqal kredibilità fuq il-gvern. Jien kollok Prim Ministru li inti xahar wara li jkun Prim Ministru jispiċċa konsulent ta' xi ħadd li hu bħala Prim Ministru kellu xi kwistjoni hija konflitt kbir. Jiġifieri li minn dak l-eżempju u naqbel miegħek, imma li jibqa' ċar li bħala pajjiż u hawn nitkellmu fuq governanza tajba irdu ndaħlu ċertu liġijiet u ngħid isma' jekk inti tħall tal liġijiet, inti ma tistax ikollok din il-kwistjoni li inti tmur għand. U din jeżisti f'pajjiżi oħra ovvjament, biex li qed tgħid inti huwa prattiku immens. Imma il-Partit Nazzjonalista jekk huwa qed jipproponi ruħu bħala xempju morali spiex ta' m'għandux imexxi bl-eżempju. Iva, u fil-fatt jiena kont kritiku, għadni kritiku u ngħid isma' dan huwa żball. U ġifieri il-Partit. Ma kemm iż-żball spiex ta' inti komdu li jagħmel il-partit sa ma tajt isma' gaj. Le, ifhem Churchill kien jgħid never give in, never give up. Jekk kien għall-argument inċedi, xi ħadd se jidħol u forsi m'għandux l-istess opinjoni tiegħi, I'm giving space għal xi ħadd li jista' jagħmel l-affarijiet li ma rridx. Allura għandi nippersisti. Issa mistoqsija diretta li kieku tinħoloq tielet qawwa politika kredibbli li ġalli żgħażagħ u l-pajjiż jimmaġna tikkonsidra tingħaqad magħha. Għaliex jiena ma tħallx għall-Partit Nazzjonalista għax il-Partit Nazzjonalista isni nżomm mal-Milan u jiġri nibqa' nżomm mal-Milan. Il-politika mhijiex tribali, mhijiex bħalma hija l-isports, jiena twilit Milanist u mmut Milanist għal ħares insir Juventin, jiġifieri. Iva, jekk ikulaw partit li verament ikollu l-valuri li jiena nemmen fihom, m'għandix. Fuq kollox Churchill kien liberali u spiċċa konservattiv. Nispjegalek, nsemmilek nies li fir-realtà għamlu dik il-qabża, jiġifieri kellna nies anke f'Malta, jiġifieri li kienu ma' partit u qasmu u marru f'partit ieħor għaliex dan huwa is-sabiħ tad-demokrazija. Jiena maħniex kollha hemm uħud minnhom li huma opportunisti wiċċhom il-patata mhux l-istess. Jien ngħidilhom il-labjonalisti dawk. Bħal insomma tafu minn huma. Ħammur naqra ħanħod digressjoni lura li xi ħaġa li ġat ħadilna ftit fuqha u wkoll nixtieq li peress li hemm qbil fuq il-problema x'inhi nixtieq li niddiskutu naqra iktar is-soluzzjoni għax is-soluzzjoni ma naqblux fuq għajna inti. Il-fatt li il-partit fl-istrutturi tiegħu speċa kien komdu li lilek jostriċizzak biex jakkomoda negozjant. Again, u ma rridx nkun pedantiku repetittiv, imma ma tinkwitax li da speċa lilek għażel li warbek waqt elezzjoni terġa' ġifieri da m'għandux il-pressjoni li qed imexxi gvern u imexxi pajjiż, da għandu pressjoni tal-elezzjoni ġenerali li hija ħafna iktar dgħajfa minn tmexxija ta' pajjiż.
ma tinkwitakx li la darba kieku da jiġi biex imexxi ħajamel l-istess ħaġa? Tweġġak u tiddisappuntak, tirrabjak, imma ma jfissirx li ċedi l-armi. U allura għandi nkompli u nistinka. Issa, nibqa nistinka sakemm nasal fejn nixtieq. U dak li nixtieq huwa li nkompli nkun vuċi tal-ġid komuni. Issa, qed nkun repetittiv forsi. Lew forsi anke forsi qed nafas fuq l-istess punt. Jiena nibqa' nsostni iva, jekk xadduglu dispeċina, għatta anka fl-artiklu, ġifiri, I feel this care of betrayal, iva, ma notwithstanding din il-weġa, il-imħabba l-ġit komuni jgħakbar. Jgħakbar. X'taħseb li huma uħud mis-soluzzjonijiet, diskutu soluzzjoni waħda li nara jien forsi, li hija li l-partiti jiġu finanzjati mill-istat. Dak huwa l-ikbar soluzzjoni tal-pajjiż. Taħseb li hija l-iktar soluzzjoni speċjali għandna nimxu liha malaj kemm jista' jkun? Iva, għaliex fir-realtà ħafna drabi jekk għall-argument il-partiti se jibqgħu jiġu finanzati u ma niddulux li nfusna ta' li l-Partit Laburista ma jiġix iffinanzjat. Ġifieri dan ħafna drabi nikkonċentraw fuq wieħed u ninsew lil ieħor. Ġifieri u l-affarijiet isiru ħafna aktar anka goffi imma xkultant il-pet il-hate pay tagħna u li naqbdu ma' partit wieħed. U anke x'qiegħed inti quddiem. Le mhux ngħid għalik imma anke bħala pajjiż, ġifieri. Ġifieri għax ngħidu għax dak jiffinanzja lill-Partit Nazzjonalista, dak jiffinanzja wkoll il-Partit Laburista, ma nitkellmux fuq. Jiena naħseb li hija wasal iż-żmien li nimmorru u nħarsu lejn soluzzjonijiet anka barra minn xtutna, ma nix nivvintaw ir-rota, fejn inti għandek l-istat li qed jiffinanzja il-partiti politiċi u tagħmel illegali kull donazzjoni. Taħseb ukoll huwa tajjeb li l-membri tal-Parlament tagħna jsiru full-timers. Full-timers mhux biss għall-kwalità għax ikollhom iktar jistgħu jikkonċentraw, imma jkollhom inqas tentazzjoni li jistgħu jiġu influenzati. Dik kienet il-mistoqsija li kelli f'moħħi issa se nagħmel. Fottejtni, bro. Le, nista' ngħidlek. Inti koħra. Ġifieri, naqbdu fuq di tal-full-timers fil-Parlament. Ġifieri inti taħseb li għandhom ikunu full-timers għalfejn għax l-irwol ta' membru parlamentari għandu jkun impenjattiv sal-punt li inti għadib bżonn tagħmel ħin kollu, jew għax la darba inti ħatkun involut fil-proċess deċiżjonali fejn ħajsiru l-policies mela inti tkun imbiet mid-dinja fejn isir kummerċ privat. It-tnejn li huma. L-ewwel ħaġa hija jekk inti membru tal-Parlament u inti tkarigat tal-argument fuq il-klima, inti taf x'għandek biex tipprepara lek innifsek, jekk titkellem fuq it-trasport u titkellem fuq inti jekk tara il-sistema Ingliża u anka sistemi oħra, ma kull deputat għandek ruxbata ta' nies li qegħdin jippreparawlek. Ġifieri anka inti meta ġejt għal dal-programm inti kellek in-nies li jippreparawlek għax inti ma tistax ma jkollok il-ħin biex inti tipprepara li jtuk ċertu idejat li huma ta' ċerta livell ta' professjoni. Li inti ħafna drabi ma tifhimx, ġifieri jekk jiena allura nitla fil-Parlament jien ma nifhimx fil-finanzi, ġifieri għandi bżonn xi ħadd li fil-finanzi jgħallimni u jagħtini ħalli nitkellem imma jiena rrid il xi ħadd il-backing ta' xi ħadd professjonali. Ġifieri dan huwa allura nżidu l-kwalità tal-membri tal-Parlament, allura il-kwalità tad-demokrazija tagħna. U fl-istess ħin iva wkoll għandek il-fatt li inti tinqata' minn ċertu kontatti li jistgħu jkunu perikolużi. Ġifieri fl-antik ma nafx għaddix illum l-imħalfin ma kienu jistgħu jmorru laqas parti, imkien ma kienu jistgħu jmorru biex iżommu il-linja. Jien ħan nitkellem għalija, kemm ili sindku ġo San Ġiljan, jien ma nikol fl-ebda restaurant ġo San Ġiljan, sa fixkum birra u sa kafeni. U fej qabel aħna wara l-Quddisa ta' 11 jien u l-mara u l-familja konna mmorru niklu f'postijiet ta' finti wara l-Quddis. M'għadniex immorru. Għaliex għax jirid iżomm il-boundary. Jien minn Balluta qed insinix issa. Inti tiżomm ċertu boundary. Ġifieri jekk m'hemmx boundaries, nagħmlu anke fil-professjoni, ġifieri jekk l-avukat ma jżommx boundary mal-klijent tiegħu, jekk il-tabib ma jżommx boundary mal-klijent tiegħu, jekk social worker ma jżommx livell mal-boundary tiegħu,
se jkun hemm konfużjoni, se jkun hemm affarijiet li m'għandekx ikollok. Immaġina inti jiena naf każijiet bħala social worker. Social worker li jidħol f'relazzjoni emozzjonali mal-klient. Romantika. Ma tistax. Titlef il-warin tiegħek. Titlef il-warin tiegħek. Allura il-politiku għaliex le? Meta l-politiku hija f'sitwazzjoni li suppost jieħu ċertu deċiżjonijiet. Ġifieri, hemm kunu każ partikolari. Minar ma nallegax, ma kienx ksur ta' liġi, ma nħoss li etikament ma kienx żbaljat. Ġifieri kollok xi ħadd li huwa responsabbli. Ma kienx żbaljat jew ma kienx ġust? Ma kienx etiku. Ma kienx etiku, ok. Xi ħadd li għall-argument qiegħed juħsib il-fisheries, is-sajt. U titkellem u tajt li jisma' ġiet sponsorjata mill-iktar importaturi tal-ħut. Mela dak mhux konflitt ta' interess kbir. It's a little fishy. Le, jina najt li naiva da minn din miskina, vera naiva. Għax kieku ma kienx naiva, forsi bħal politiċi oħra li mhumiex naivi, kieku ma konċ naħmela, kon najt tal-fisheries najt li t-siju jagħtihom lili mbagħad. Imma ġifieri barra li kienet naiva, kienet ukoll anka ġifieri ċara li hemm konflitt ta' interess kbir. Ġifieri kif jiena qed niddeċidi fuq il-fisheries meta jiena tellani jew imbuttani jew ħallas lil leaflets xi ħadd li kien fil-fisheries. Għadel kitbit li int fish tifhem. Grazzi. L-abbuż li naqla fuq il-post tax-xogħol. Le, I mean, ma taħseb li kienet daqshekk inġenwa. Fis-sens. Jien naħseb kienet naiva. Taħseb hija? Tidher li ħadha fil-bidu tal-politika, u kieku kien politiku kien hemm politiċi oħra, sa ma nsemmi ismijiet li. Ma nafx inti tisarraf dak iċ-ċek ma tajtx istjana. Li il-partner ħallaslek il-kampanja, ġifieri kien hemm każijiet. Imma jekk inti m'intix naiv tajt isma' ħantihom li tsiju, mbagħad it-tsiju jtihom li bħala regal. Ġifieri. Dan huwa, skużi. Jew forsi ġejna f'punt fl-istorja ta' pajjiżna fej l-affarijiet tant iddeġeneraw li fuck it nkunu kollha sfaċċati għax jekk kulħadd korrott mela ħadd ma korrott. Hemm linja vera interessanti, ma nafx għedtux hemm dat-dokumentarju docu-series jismu Vendetta minn raħem barra, Vendetta fuq il-Netflix. Huwa docu-series qasir qasint Mikil. Tu Mikil. Imma ħejt fuq rajtu. Barra. U da Vendetta insomma huwa fuq dan il-ġurnalist, speċi ta' ġurnalist, vera ġurnalist amatorjali ħafna li u t-tifla tiegħu u l-mara tiegħu ikunu konvertaw l-appartament tagħhom fi studio biex jordu jirrapportaw fuq il-mafja tal-madwar. Sewa, u mbagħad insomma l-istorja tiddeġenera b'mod spettakolari, vera docu-series nirrakkomandah. U minnhom insomma l-avukati jgħid isma' ma jekk dak korrot, forsi jinxi naqa korrot ukoll, dak korrot ukoll, forsi kulħadd innoċenti. Forsi regola tal-moralità ħażina, speċa riga rridu nirranġaw. Fir-realtà, din hija xi ħaġa wkoll anke tixi mod kulturali tagħna. Ġifieri aħna il-kultura tagħna, ir-radiċi tagħna, ir-roots tagħna, aħna konna pirates. Il-kavallieri lilna kienu jħallsuna u kienu jgħinuna biex nkunu pirates furbani biex nisirqu ħalli l-kavallieri kienu jistanew, ġifieri, u kienu jtuna l-liċenzja biex nkunu furbani. Il-fatt li aħna dejjem konna kolonizzati u allura dejjem nisulħu l-reġina u waħlu fil-reġina. Dik il-mentalità għadna fostna. Jien ġifieri pereżempju bħala sindku ġra San Ġiljan nara xi ħadd ikisser, dawn mhux flus tiegħek sieħeb. Da flus mit-taxxi ta' missierek, dawn flus mit-taxxi li aħna nħarsu. Jiġifieri m'hemmx dak il-kunċett. Jien naħseb il-kultura tal-piraterija jista' jkun taffettwa xi ftit, imma mbagħad noqgħod ngħid ma kienx hemm il-Vikingi u jekk tara għandna fil-Finlandja llum il-ġurnata biex ta' għandhom ħafna korrettezza speċa il-mod li jinteraġixxu mal-gvern huwa l-aħħar differenti minna biex minkejja li daw bnew imperi varji żgħar fuq propju s-ser u l-qtil, eċetera, eċetera. Imma il-fat li konna kolonja u dejjem kolna żgħar u li min kien imexxi ma konniex aħna allura aħna rridu naraw kif ħaniklu ilu. Dik il-mentalità baqgħet li niklu ilu, mhux qed tinduna li inti meta tikol ilu qed tikol saqajk stess. Ma mbagħad kien hemm ukoll għandek eżempji ta' amministrazzjoni
li daħal f'korruzzjoni, daħal f'sitwazzjonijiet ta' korruzzjoni kbar, u jekk dak jista' jagħmel korruzzjoni, dak jista' jpoġġi l-flus tiegħu Panama, u jekk dak ma jistax iħallas, ma jħallas it-taxxa u dak navitawlu għaliex jien ma nistax nagħmilha. Interament. Għaliex jien il-barrani jagħmilha dak nagħmilha jien. X'għandi inqas minnu, u dak x'għandu iktar minni. Ġifieri din l-argument, anka sempliċement xi ħadd jipparkja kelli il-ġimgħa li għaddiet. Xi ħadd tipparkja fuq parking tad-diżabilità. Għalli mhux kulħadd jagħmel hekk għalfejn tindaħal. Ma nindaħalx. Kieku kont inti persuna b'diżabilità, x'kont tagħmel int? Hemmhekk isir bil-kontra. Imbagħad insiru favur, imma sakemm ma torqodx lili ma jinteressanix. Ġifieri kważi qegħdin ngħixu f'din is-sitwazzjoni fejn la jagħmel ħadd jien l-uniku wieħed ma Taħseb li raġuni għalfej Malta aħna daqshekk laxki jew naraw il-korruzzjoni daqshekk bħala xi ħaġa permessibbli minħabba l-fatt li għad-differenza ta' pajjiżi oħrajn qatt ma kellna kollass sistemiku. Biex li qatt ma rajna verament il-korruzzjoni kif tnawwar l-sistema minn ġewwa biex imbagħad tikkolla s-saħħielek biex qatt ma peress li huwa naqa' kunċett astrat, inti mhux qed tara l-Konrad Mizzi għaddej bil-bagalli mid-dar tiegħek da ma saraqx għandna l-ġewel box. Ma issa s-sitwazzjoni li inti tmur il-bank u jkollok ċekk, jibdejlek minn fejn ġibthom daw. U n-nies igergru għaliex jien li 20 sena klijenti kif qed titlob minn fejn ġibdhom daw il-flus. Jiġifieri l-korruzzjoni tħallat għaliha inti. Jiġifieri ċerti affarijiet li. Però naħseb l-affarijiet jistgħu jsiru ħafna għar minn hekk, jistgħu jaslu f'punt ħafna. U aħna naħseb li inti titmiss il-qiegħ verament il-qiegħ biex inti tkun tista' tirrealizza li inti fil-qiegħ. Ekku, a junkie won't bounce back until he hits the ground. Min qala. Il-filosofu favorit tiegħi Atmosphere. Tħobbu l-hip-hop jew? Inħobb kull tip ta' mużika ma. Il-hip-hop le. Le, mhux il-mod. Ma tantx għandi 58, ġifieri timmaġina li jiena iktar għall-mużika klassika. Jien l-ewwel CD ta' Tupac mis-Sirja tajju li niftakar kien bagħatni l-belt. Ma missierek huwa ġuvni żagħżugħ etern. Eżatt, perennialment. Adolescenti. Batni l-Exotic u ġibt Tupac, All Eyes on Me u Fugees The Score. Kemm kienu tajbin, bro. Kemm kienu tajbin. Jiena nissuġġerek tisma' il-mużika barokka Franċiża. Ma kont tistra. Minissa nisnobija ta' ġifieri, imma qatt ma kont xi fan avidu. Għalkemm Mozart birt fuq għandna Magic of the Flute kon nismawha speċjal repetitivament u kan il-Marriage of Figaro, niftakar biżej ħafna kien nisma' missieri. Ma dik iktar ma tikber fleta, jiena meta kont żgħir konna Bee Gees, AC/DC, daw it-tip ta' l-spettru. Ġifieri daw konna, imma mbagħad iktar ma tikber, iktar tkun titilkwiet, iktar irressat, tibda tapprezza wkoll anke ċertu kultura dawn il-mużika fiha ċerta sens ta' kultura, ġifieri mhux qed ngħid l-oħrajn ma fihomx kultura, tifhimniex ħażin, imma biex tagħmel opera fiha kultura ħafna fonda iktar anke l-artist, għax l-artist qed jagħmel acting. Irid ikanta live ma' orkestra u ma jistax jieħu żball għax jieħu żball jitellef kollox. Ġifieri hemm għaxejn impenn kbir. Kunċerta impenn enormi. U attenzjoni. U tinsiex qed titkellem fuq vuċi li mhix normali tiegħek, ġifieri qed tagħmel sforz fuq il-vuċi naturali tiegħek. Ġifieri mhux qed titkellem qed kanta u qed kanta mhux bil-vuċi naturali, ma fuq vuċi li qed tagħmel sforz fuqha. Allura, tifhem li hemm ċertu wkoll anke ċertu valur u talent fiha l-ħaġa. Ble, minix ninnega li hemm x'inhu qasta talent. Gosti, għalhekk sabiħ il-gosti. Gosti li qatt ma ġejt imqarrab lej din ix-xorta ta' mużika, ma pereżempju meta kont żgħir kif ngħid, biżej kont inħobbu ħafna. X'kan iktar jensma. Nsejt, imma mbagħad it-tifel tiegħi jagħmel karriera, il-tifel tiegħi meta bej xi 6 u 8 ħlif mużika klassika ma reċ jisma' u ġifieri jaqbad nitfalu xi ħaġa l-diġini, dik is-sinfonija ta' dak it-tali. It-tifel tiegħi partikolari immens. Mela, ħanieħu pawża lura wara l-break.
tikkella d-dur f'idejja suppost, ma hija fakit. Erġa' mela. Le qasnafna mela, ma nafx fi ħsibt li ħanaqbadu nippruvaw ħajkolli suċċess biex. X'messaġġ għandek għal min għadu ma sarx patrun? X'qed tistenna bro? Jekk xi ħaġa tittik pjaċir u tixtieq tkompli, hemm x'tista' tagħmel biex tkompli. Jekk hemm nies hemm barra bħali vera għandhom għall-qalbhom is-sinċerità, naħseb illi għandhom jikkontribwixxu. Jidher li hemm ħafna nies li qegħdin isegwu b'attenzjoni u dawn mhumiex patruni. Il-ħaġa li rridu napprezzaw li meta tkun patrun tkun ukoll qed tikkontribwixxi inizjattiva bħal din tista' tkompli. Aħna kollha bħala patruni qegħdin hemm biex nassiguraw li l-poddata ta' John tibqa' issir. Tant ħadd u qed nieħu lura. Hija edukazzjoni minna nifisha. Hemm ħafna nies li tallimt ħafna minn għandhom. Ġifieri minn għadu ma naqgħodx, ħajsib xi ħaġa żgur interessanti. Jekk hawn nies jaħsbuha bħali li Malta għandha bżonn tinbidel, għandhom jingħaqdu bħala patrun. Qas nara jien qed nagħti xi ħaġa lil proġett u lil John, jien qed nara li jien qed nagħti xi ħaġa imma huwa titini ħafna iktar lura. Irrid nagħmel renewal ta' subscription by the way. Imma ħanamilha il-kard ġietni expired, so ħanamilha. U xi darba stedinni għall-podcast John. Tlaqna lura. Ilna lura jaw. Ilek ftit. Kemm ilek tiġbed mill-kameras? Minuta. Għart, isma. X'idirlek mill-esperjenza sissa? Tajjeb sissa. Anzi, nħu gost ħafna. Nħu gost? Għaw atmosfera. Għaw atmosfera. Jena, ek. Waħda mill-ektar affarijiet li toġobni hija l-atmosfera li kun kull narta 5 flaxija. Ġili rajt podcast soħrajn? Iva, rajt. Sindendi qabel ma ġejt hawnhekk, provajt nara ftit eżattament kif u x'fatta. Ġifieri l-interess tiegħek, rajt. Għamilt il-homework segwina. Le, segwejt xi waħda minnhom ukoll. Xi waħda minnhom għamilna 50. Jiena l-aħħar waħda li segwejt hija ta' dalli. Ta' Kessler interessanti ħafna, kien issa. Kien anke għandu karriera interessanti ħafna. Mela, ismali. Fejn mor minnaw. Ija, ħanajlek, mela. Dawk l-ewwel missejna naqas ma' dan il-punt. Daw 70,000 fruħ li ma votawx għal wieħed mill-partit il-kbar. U l-fatt li fil-fatt il-ammont ta' nies li ma votawx għal partit il-kbar irdoppja, ġifieri minn vota jew għat partiti jew ħassar il-vot jew ma fetx, irdoppja. Ma jipperswadikx li hemm opportunità għal tielet partit konvinċenti? Jien naħseb li dawk is-70,000 naraw minn huma. Jien naħseb li huma l-futur ta' dan il-pajjiż għaliex huma persuni li qegħdin jinqalgħu mill-partiti tradizzjonali u għet ikunu iktar persuni kritiċi. Li naħseb iż-żewġ partiti għandhom jihdu din l-opportunità li jekk ma jridux jitilfu iktar nies minnaħa u minn oħra, irridu jagħmlu soul searching qawwi fil-ħajja tal-partit tagħhom u jaraw eżattament x'inhuma minn wiex. Jiena naħseb li ħafna nies li jew ngħidu hekk, dawk in-nies li ma vvotawx il-Partit Laburista fejn is-soltu kienu jivvotaw il-Partit Laburista għax iħossu li l-Partit Laburista madux partit tal-ħaddima, madux partit tal-left. U ma dizappuntati li madux jixxerja dawk il-valuri li verament jagħmluh partit laburista. Minna l-oħra, dawk 12,000 li ma vvotawx il-Partit Nazzjonalista, hemm raġuni wkoll. U naħseb li qed jaraw li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex ikun il-Partit Nazzjonalista li kif għandu jkun Partit Nazzjonalista. Kif għandu jkun? Żgur mhux fotokopja tal-Partit Laburista. Żgur li mhux se jipprova nerbaħ il-poter biex ngħid li għandi l-poter. Żgur li jrid jitgħallem li jgħid isma' jiena m'għandi l-ebda dritt li nigverna, kull ma għandi sempliċement impoġġi il-valuri tiegħi u l-valuri tiegħi jekk hemm il-maġġoranza fuqhom nimxi l-qudiem. Naħseb li l-Partit Nazzjonalista f'dan il-moment u moment opportun għalih jagħmel soul searching ħafna qawwi, ġifieri jagħmel bħal bebbuxu, jidħol f'qoxortu, jara eżattament minnu u x'inhu. Sfortunatament, u ngħidha b'mod responsabbli, xi kultant tajt x'inhu l-Partit Nazzjonalista illum il-ġurnata. Ġifieri għandu problema ta' identità, kriżi ta' identità. Li din mingħajr ma nipponta subajja lejn dak ieħor hija normali wara żmien
li tkun ilek gvernajt. Għax wara li inti akkwistajt kollox, x'għandi iktar x'nagħmel, x'għandi iktar x'noffri. Jiġifieri inti tista' tiġilek anke meta tkun ġenitur, inti tajt ħajtek il-tfal tiegħek, it-tfal tiegħek joħorġu minn ġo darek u jgħidu jkollok dik li jgħidu empty nest syndrome. U tibda tajt imma jiena x'baqa' li iktar fil-ħajja, x'kontribut għandi x'nagħti fil-ħajja. Ġifieri hija parti mill-psikoloġija umana li jiġrilna dil-ħaġa. Naħseb il-Partit Nazzjonalista hija dil-ħaġa, xi ħaġa li l-Partit Laburista għadda wkoll. Għax nirridu niftakru l-Partit Laburista minn 25 sena fl-oppożizzjoni, ġifieri m'għamilx sena u tnejn, għamel 25 sena fl-oppożizzjoni. Sakemm iva raġa ġie ċirku demokratiku għalih. U allura l-Partit Nazzjonalista hija l-opportunità, l-isbaħ opportunità li għandu li jisma' jgħid isma' fejn kien it-tajjeb tiegħi u fejn ma kienx it-tajjeb tiegħi. Fejn nista' nirranġa u fejn għandi l-kuraġġ li jiena nħares il-qoddim. Fejn qiegħed u fejn irid immur. Jiena dak huma żewġ mistoqsijiet li ġejt mallem ukoll anke meta kont is-seminarju kif taf kont qassis, jiġifieri kont is-seminarju li jgħidlek isma' fejn inti llum u fejn tixtieq tmur. Tieħu stock taking tas-sitwazzjoni issa u fejn li moderazzjoni. Ġifieri dak jiena għall-argument jrid imur għall-argument il-melliħa, it-triq lejn il-melliħa rrid naqbad, ma nistax naqbad it-triq taż-żejtun, għax it-triq taż-żejtun toħodni ma nistax lok. Jiġifieri jien fejn irid immur u fejn irid immur, imbagħad nieħu deċiżjonijiet fejn li hemm bżonn immur. Jiġifieri dan huwa l-mument u naħseb li dawk is-70,000 huma opportunità li ngħidu min huma, x'inhuma. U naħseb li hemmhekk hemm iż-żerrija għall-futur, jew tal-Partit Nazzjonalista, jew f'kol anke partit ieħor li huwa fid-demokrazija tajjeb li jkollna. Alfred Salt, meta kien irnexxielu jiġi elett? Li jerbħu l-elezzjoni fil-96 jew 98. 96 u 98 waqa. Għax, u għet insaqsi għalfej għax għet naprova noħloq naqra ta' paralleli għawek, għax inti fil-sens vera il-Gvern Laburista minn 25 sena fl-oppozizjoni, il-partit tiegħek issa risaq lej l-20 sena fl-oppozizjoni. Le, mit-13 ilu fl-oppozizjoni. Għandek raġun, straka, għanna asnot, ma naf, għaffiċta, bro. Le, 9 snin kull milkom. 9 snin. Id-dwar ċirku naturali, ġifieri. Naqtawa di? Le, fakid. Mela, għajt, u inti għad spiexta li il-Partit Nazzjonalista għandu bżon aktar kuraġġ. Iva, għandu bżon aktar kuraġġ. U dan il-kuraġġ kif jimmanifesta ruħu? Mela, għandu bżon il-kuraġġ li għajt isma' jiena fejn żbaljajt. U fejn żbaljajt. Tagħmel sens il-paragon tiegħek naf fin-96 Alfred Sant irnexxielu 9 snin wara jerbaħ l-elezzjoni. Intom qed tmorru iktar qed tmorru għall-ar. Għax fl-87 telaw il-nazzjonalisti, skużani interrompi. Il-matematika mhix il-forti tiegħi, ġifieri. Le, evidentament jiena għandna Nobel Prize. Sa 98. Ġifieri imma fin-96 diġà kien hemm xaqta tama l-Labor se jerġa' b'xi mod ikun ta' teddida għas-setati u għal-poter tal-nazzjonalisti. Dak huwa biss 9 snin wara, il-nazzjonalisti telgħu fl-87. 96 jidher 9 snin wara, korreġini. 9 snin, U fis-sens imma u qed ngħid hekk għalfejn għax jisu l-affarijiet għalikom iktar sejrin lura milli iktar hemm opportunità qed naraw opportunità li forsi xi darba teħdu l-gvern. Imma bżu dik il-partit forsi mhix forsi daqshekk interessanti. Li ma xorta ta' kuraġġ taħseb li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn speċa kif ħajeżi biex jieħda dal. Jiena naħseb waħda mill-triq il-qudiem għall-Partit Nazzjonalista hija li jsir partit li jemmen fl-ambjent. L-ambjent huwa l-futur tagħna, huwa l-futur tal-ġenerazzjoni li ġejja. Jekk immorru lejn il-ġenerazzjoni żagħżugħa għalihom l-ambjent huwa valur enormi u naħseb li rridu kunu koraġġużi biżejjed li ngħidu isma' rridu nikkommettu ruħna għal-problema tal-ambjent. Per eżempju, ħanġibu eżempju, dan huwa opinjoni tiegħi personali, ġifieri, biex nitkellem il-partit, nitkellem personali. Per eżempju, jiena m'għandi xejn kontra il-kaċċaturi, xejn m'għandi, ma jien kontra l-kaċċa. Ma nistax nifhem kif xi ħadd jieħu gost jispara fuq tajra. Ġifieri il-gost toqtol ma nafx fejn hu l-gost, ma jiena naħseb li huwa wasal iż-żmien ngħidu isma' jekk kienet xi ħaġa tradizzjoni tajba,
Ommi kienet taħseb bideja, ma jfissirx baqgħet taħseb il-bideja issa. Ġifieri qabel konna nsajru bil-kenur fuq il-ħatab. Aħna meta konna ngħixu fil-Erin, konna ma nafx konna nagħmlu, ma bqajniex. Naħseb wasal il-moment li ngħidu isma' il-kaċċa, jiġifieri l-qtil tal-asafar, propju huwa xi ħaġa li hija diżumana kważi. Minti kontra l-kaċċa ta' asafar. Kontra l-kaċċa li tista' tiekol ukoll? Le, għax inti jekk inti tara nkunu onesti, li ma kaċċatur jiekol lejxin tiegħu u l-platt tiegħu huwa fuq dak li jikkaċċa. Min qed nistaqsik minn ma nafx. Nista' nsawgarak li huwa minimu minn tal-minimu li inti toħroġ l-idea li jiena ngħix fuq il-kaċċa. Ġifieri, jiena nemmen li tgħix fuqha ma li dak li toqtol bħal jinġi li mort nistaqat għall-bażi. Imma hemm differenza bejn sajt u anke sajt għarru noqogħdu attenti għax ġieli qbadna. Imma li inti pereżempju għandek l-spring hunting li inti toqtol speċi li qed jgħaddi minn fuqna f'mument fejn huwa sejjer ibejjed jew whatever u inti toqtlu. Anke filosofikament kif ġifieri. L-asfur mu taħat. Int sparajtlu u jien irridu jtir. Għaliex inti għandek id-dritt toqtlu jien nżommu ħaj. Kif inti għamil dak id-dritt ħattu, meta dak mhux tiegħek. Ġifieri anke fuq livell ta' filosofikament, fuq livell ieħor hija li jisma' biex gostem li inti x'ħobi inti għandek li inti toqtol. Ġifieri issa jkollok passatempi u naf li dawn in-nies għandhom passatempi, ma naħseb li l-Partit Nazzjonalista għandu iva. U għalija kien żball u ngħidha b'responsabilità li kommetti ruħu jgħid li jisma' jiena sa nirrispetta r-referendum. X'jiġifieri tirrispetta r-referendum? Ir-referendum jekk hemm bżonn jerġa' jsir għax dik id-demokrazija mhix statika. Aħna kull 5 snin niġu msejħin biex inbidlu deċiżjoni. Fil-fatt l-aħħar elezzjoni aħna tlabna bħala Partit Nazzjonalista biex il-poplu jbiddel femtu u ma jeleġġix il-Partit Laburista. U ma samax minna, għandu kull dritt u talla l-Partit Laburista. Mela ma tistax tajt u tintraba tajt isma' le jiena l-partit il-referendum se nirrispettaħ. Tirrispettaħ iva, imma ma jfissirx ma iwaqfek milli inti ma titlobx referendu ieħor. U naħseb jekk aħna bħala Partit Nazzjonalista nikkommettu li aħna nsiru ambjentalisti, iva naħseb ħafna miż-żgħażagħ jinixxelulhom il-fantażija tagħhom, għax naħseb li dawn huma suġġett li huwa l-qalbu. L-istess fuq il-bini. Ma nistax ikun li inti għandek il-Partit Laburista li tara plajta li fit-2013 se jbiddel il-policies tal-bini u da flok neħħihom jew irranġhom biddilhom il-policies. Għamilhom iktar raffinati li tista' tfotti kemm tista'. Imma biddilhom. Imma biddilhom għal-ħażin. Update jom. Wasal il-moment li l-Partit Nazzjonalista jieħu in konsiderazzjoni u jibda jgħid isma' jrid nagħmel policies propju għal kull żona. Dawn huma l-valuri li jixxelu l-istess open spaces. Mela open spaces, għandna open spaces partikolari li aħna rridu naħdmu fuqhom. Case in point, għandek il-gżira Manuel Island. Fil-kuntratt hemm miktub li jekk sa 2026 ma jitlestix il-proġett, dan għandu jiġi lura. Din li sbaħ opportunità għandu l-Partit Nazzjonalista li fit-2026 li żgur mhux se jkun lest, jitlob jerġa' jiġi lura u jagħmlu park għall-familja. Ferja fejn hija tant mibnija fejn in-nies m'għandhomx laqqas spazju wieħed qas bankini m'għandna. U ikonna l-istess il-White Rocks. Ġifieri li jista' jiġi open space għall-familji. Ġifieri semmijelix x'ismuha Manxej meta ġiew fuq di Manxej jaqbel magħha. Ta' klawżola ta' le jaqbel mal-proġett jaqbelu. Ifhem kien wieħed mill-oġġezzjona u ġab ħafna ħoloq kollezzjoni mal-graffiti ġifieri jagħmel ħafna affarijiet. Yes, aħna sapportajnieh ukoll, ġifieri bħal personalment. Naqbel ħafna miegħu. Ma kontx naf li bażikament hemm klawsola jgħid f'Marzu. Il-konċessjoni ta' jekk sa 2026 ma tlestix ix-xogħol kollu tiegħek. Interessanti. Jiġifieri hemm postijiet oħra punti oħra fejn aħna bħala Partit Nazzjonalista nkunu propju qed nitkellmu favur il-ġid komuni. U naħseb dawn huma areas oħrajn li aħna nistgħu
ifhem, niġbdu l-attenzjoni tan-nies, għaliex fir-realtà jekk sa nkunu fotokopi tal-Labor nippruvaw naqdu n-nies, aħna qatt ma se jnexxina, il-gvern għandu tant l-incumbency qawwija li qatt ma se jnexxina nikkompeti miegħu. Dwar li għad fuq iż-żgħażagħ li jinteressahom ħafna mill-ambjent, inti qiegħed korrett ħafna f'dik l-istqarrija, jeżisti sondaġġ tal-Ernst & Young minn għalija li Ernst & Young. Insomma, daw bażgħan tagħmlu dal-kwestjonarju dal-istudju ma' żgħażagħ Maltin, jagħmluh frekwentament. Fej mela 65% tal-żgħażagħ qalu li jixtiequ jitilqu mill-pajjiż u ħafna minnhom qalu li r-raġuni għalfejn jitilqu mill-pajjiż huwa minħabba li il-mod kif nittrattaw l-ambjent biex ta' imur kontra il-valuri tagħhom. L-istess huwa l-infurzar, ġifieri huma temi li xuħud sad-darra sew xuħud. Jiena żgur li min se jisma' dan id-diskors tiegħi se jiddarra sa xi kaċċatur, xi bennej, għax u żgur se jmorru għand il-partit biex jgħidu li qod kwiet, tellifni voti, imma naħseb li nkun raġużi u ngħidu l-affarijiet. Kif huma għal-ġid mhux tal-partit, imma l-ġid tal-pajjiż. Fl-aħħar mill-aħħar il-pajjiż jiġi qabel kull ħaġa oħra. Jien nara ħafna anke f'dili kontettaj tal-kaċċa, fl-affarijiet li konna qed ngħidu fuq l-iżvilupp, l-ambjent in ġenerali anke t-tniġġis tal-arja, biex ta' multiple tragedies of the commons. Ma nafx intix familjari ma' dan il-kunċett. Tragedies of the Commons, minn kienet? Minn kitiba? Adel. Tragedy of the Commons. Fej bażikament in-nies ikun hemm xi ħaġa li tkun komunament ta' kulħadd, imma minħabba li ma jkunx hemm regolamenti sura ta' nies u kulħadd jibda jesploita mingħajr spiex ta' interess ta' sostenibilità joqtlu l-wiżża li tbit il-bajda devija. Min kitiba? William Forster Lloyd. All right. Hemm ukoll però xi ħaġa oħra li naħseb li il-PN għandha bżonn tħares liha fejn iġu dak li jista' jattira iktar votanti li l-PN u hija marbuta ħafna mal-kuraġġ. Jien naħseb waħda mill-affarijiet li vera tiddiswadi lin-nies mill-partit il-kbar u li l-partit il-kbar hemm ħafna evidenza li huma jħoss li huma ogħla mill-liġi. Meta tqis li għandek, imma dit tmur lil mill-ambjent, ġifieri meta tqis li għandek il-PN li għandu ma nafx kemm il-miljun f'dejn tal-vat, ma nafx kemm il-miljun dejn tal-arms, il-kontijiet tal-istazzjon tiegħu ilu ma jpubblikhom 17-il sena dieħla 18. U fil-waqt li ċ-ċittadin komuni taf kif għandna jekk ma ddaħħalx il-vat għandek problemi seri u jew jekk inti tkun anzjana u ma tħallax l-arms għal 6 xhur jaqtawlek id-dawl biex ta' dik l-inġustizzja naħseb turtar ħafna nies. Però il-problema hi li tant huma flejjeż kbar li l-partit għandu jagħti minn għalih l-aħħar li rajt kienu 32 miljun, ma nafx din iċ-ċifra ġeddiġ minn dak iż-żmien biex ta' ma nafx kif se jasal għalija jien. Tajb li ngħidlek li dammu, jekk il-Partit Nazzjonalista għandu daw id-djun ma' ċertu entitajiet, il-Partit Laburista għandu wkoll. Ġifieri dan huwa xi ħaġa li hija propju f'diffikultà ta' struttura fil-pajjiż. Ġifieri mhix kwistjoni ta' Partit Nazzjonalista biss, hija kwistjoni problematika fuq livell nazzjonali. Iż-żewġ partiti iva għandhom din id-diffikultà li xi kultant to walk the talk. Ġifieri dina problema. Issa, għalhekk hija opportunità għalina li aħna qegħdin fl-oppożizzjoni biex nitalmu noħorġu minn dil ħaġa. Irridu nfakkar ukoll għax tajb niftakru li l-Partit Nazzjonalista meta kien fil-gvern ma għamilx bħal Partit Laburista li għad fil-gvern li għandu kir jitlem, juhu lem biex jisostni l-partit. Ġifieri dak iż-żmien il-Partit Nazzjonalista ma użax il-gvern biex jisostni finanzjalment lill-partit. Ġifieri u ftit jgħiduha, imma fir-realtà hija deċiżjoni li ttieħdet li l-gvern li kien immexxi mill-Partit Nazzjonalista ma jużax il-governanza biex iħallas u jippromovi l-struttura tal-partit. Imma naħseb iva naqbel miegħek perfettament, ġifieri jekk jiena għall-argumentu din
nara ħanka fil-ħidma tiegħi fil-ħidma soċjali, ġifieri xi ħadd jaqtawlu d-dawl għax ma ħallas fil-pront u xi ħadd li ilu ma ħallas kont għal-normi hija dużunur. U naħseb li we need to walk the talk. Issa Anka għax dak il-kont jekk jitħallas jista' jissussidja ma nafx kemm l-anzjan. żgur, Għandek xi 7 ovvju, miljuni ovvju. xtati l-arms u ċettax għandna Imma l-problema ġon hija sistematika, strutturata. Lej naqbel li hija sistemika, però ukoll ma nasibx li biex ta' nistaw neżonoraw li l-nanfusna sempliciment għarajt, il-sistema mnejka naqblu. Pero bħala il-partit li għeti proponi ruħu bħala l-kejl ġdid tal-etika għandu jmexxi l-eżempju. Naqbel miegħek perfettament u tajjeb li inti semmejt il-partiti politiċi, għan ħafna negozjanti wkoll li għandhom ħafna djun kbar mal-pajjiż. Ġifieri jekk kien għall-argument jiena ma nħallas it-taxxa fil-ħin, nieħu l-multa. Għaw negozjanti enormi, mux nsemmi minn huma, ma kulħadd jaf minn huma, li għandhom taxxa kbar xi ħalsu lejn il-pajjiż. U għaddejjin. U anzi jirrikattawk jgħidu smek jekk inti ġenni nħallas inkeċċ in-nies. U allura dejjem jiġi dak li qed inħobb user espressjoni fat cats that are controlling or are the power behind the throne. it-teżi tiegħek hija li dawn għandhom jiġu kompletament iddivorzjati bil-possibilità li jkunu qegħdin wara. Jiena naħseb li l-demokrazija tkun ħajja u tkun vera meta il-partiti politiċi jinqataw minn dawn. Issa din hija fantażija. Le, ma sibx li hija fantażija. Anka nies li qalu jtentelaw il-qamar kienet fantażija u rdikolawhom. U anka dak in-nies li qalu isma' jekk tagħmel ġebla ma ġebla joħroġ in-nar daħqu bihom. Naħseb li rridu nemmnu jkollna l-kuraġġ ngħidu isma' rridu mmorru l-mellieħa mela rridu nimxu lejn it-triq li twassalna lejn mellieħa. Taħseb li l-partiti għandhom jiddivestu mill-istazzjonijiet politiċi tagħhom? Iva u le, jiġifieri jekk għall-argument għandek stazzjon nazzjonali li jintuża mod imparzjali, iva. Imma il-problema hija u għaw l-isfortuna li il-PPS sar extension tal-Partit Laburista. Ġifieri mhux biss in-nies ħaddiema huma kollha nies li ġejjin minn ċertu background għandhom kull dritt jaħdmu, imma fir-realtà naħseb tistona ftit li inti l-istruttura kollha, l-ħaddiema kollha kienu jaħdmu s-Super One jew il-One News. Huma kollha però mhux kollha espressjoni Malti, il-maġġoranza li għandek numru. Ħana ma ngħidx il-maġġoranza biex ma nidħolx fil- ma kien hemm migrazzjoni sostanzjali. Imma fir-realtà jekk għandek PBS li mhuwiex x'idulu. U din hija xi ħaġa li ġiet ukoll anke imniżla bħala waħda mill-problema nazzjonali li din irid ikun imparzjali. Nifhmu fl-eżempju, l-Italjani kellhom l-istess problema meta kellhom ir-Rai 1. Mbagħad ivvintaw ir-Rai 2 u r-Rai 3 li kien Rai 1 għad-DC, ir-Rai 2 għas-soċjalisti u r-Rai 3 għall-komunisti. Dak kien jiffinanzjahom. Il-gvern kien jiffinanzjahom, jiġifieri. Għax jiena dik l-ikbar problema li għandi ġifieri mhux bil-propaganda. Il-propaganda dejjem ħatkun u spiex ta' tajjeb li kulħadd jitħalla jgħid dak li jixtieq u li imma li jkun hemm level playing field. Li jekk inti ħatamel propaganda mela mhux ukoll tagħmilha it-tip ta' negozju li tagħmel li tippermettilek il-pjattaforma li għandek huwa legali, allura inti ħatħu vantaġġ fuqi, allura inti sejħat jekk tidher ħafna kbar minn tiegħi. Din nixtieq ngħid li vera għandek il-problema li l-istazzjon nazzjonali ma jkunx imparzjali. Però isna qed nagħmlu two wrongs hoping that they make a right. Għax inti għandek il-problema tal-imparzjalità, imma mbagħad la darba inti tħalli il-partiti li daw tinsiex qed parti mill-proċess deċiżjonali. Ikollhom l-istazzjonijiet tagħhom bħalma taf inti u aħna nafu sew, biex inti tmexxihom għal sena jiġuk mijiet ta' eluf ta' euro. Tal-eluf ta' euro minn fejn ħejjaqgħu m'għandna mis-sema. Fil-fatt qed isiru priża għal negozji li. U fil-fatt kien hemm diskors naħseb ukoll anke wieħed segwih li jisma' rridu nkunu kreattivi kif naraw kif nwasslu l-messaġġ. X'illum il-ġurnata ħafna drabi naħsbu li huwa r-radio u t-television. Ma żballu kbir. Fil-realtà nafu li huwa żball xi-soċjetà mxiet ħafna, il-medja soċjali saret ħafna,
U naħseb li hemm mezzi oħra li forsi mhumiex taqsek kostużi jew ma jispewx ħafna iktar minn struttura ta' television u ta' radio. U jiena għalhekk nemmen li hemm potenzjal kbir biex il-pjanura politika Maltija tinbidel darba l dejjem. Għax min-nies naħseb ma japprezzawx kemm meta inti il-medja tal-pajjiż tkun użurpata minn żewġ entitajiet li qishom kważi qed jgħinu wieħed il-ieħor iżommu s-seta' f'idejhom. Kemm dik qed influwenza l-bqija tan-narrattiva. Aħseb ftit, l-ewwel ħaġa li jagħmel tiran dittatur meta jieħu pajjiż f'idejh huwa li jaħtaf il-medja. Għalfejn il-medja hija l-iktar ħaġa b'saħħitha. Issa daw hekk għamlu ma b'mod ħafna iktar pulit. Illum il-ġurnata permezz tal-internet, permezz ta' naħseb partikolarment l-internet. Dik il-narrativa ta' żewġ partiti u taf kif u li biex żewġ il-leħna propagandistiċi biss dik qed illum qed tiġi sfidata sew. Iva, naħseb u anka l-ġenerazzjoni il-ġdida li tila mhux qed tfittex dawn l-istazzjonijiet. Ġifieri jekk inti tara il-viewership ħafna minn nies li jsegwu t-television ta' partitu ieħor u ma ta' ċerta ta'. Ġifieri ħafna drabi, pereżempju l-followers li inti ikollok fuq dan l-event ma jsegwux la net laqas Super One. Ġifieri naħseb li rridu nkunu kreattivi u naraw kif se nwasslu il-messaġġ. Naħseb li dak huwa l-way forward, għalmenu dik l-opinjoni tiegħi, tifhem? Anke, jiena tamus. Mela, isma' ħanaddu għall-patrun nistaqsu ma l-ewwel ġibu l-strett għal dar raġel u li wkoll. Mela, ġibenti. Importanti li tasal. Laqwa. Mela. All right? Ta' fuqi, l-għalla xin saqra bajt il-pjana. Id-dwejja għandi fuqi. Mela, il-patruni jistaqsu. Kollera. Mela, il-patruni jistaqsu midġuba lilkom il-ħabib tiegħi Derek ta' Derek Meets 998-6425. Nerġa' ngħidu 998-6425. Jekk tixtiequ li Derek iġibilkom ix-xi għad-dar ma tixtru ma' Derek hija esperjenza sħiħa edukattiva se jgħidlek li mlaħam huwa tajjeb li ma' xorta ta' plat, għad-dieta tiegħek. Derek huwa bniedem li huwa metikollus ħafna fuq xogħol, huwa bniedem sinċir ħafna, huwa bniedem li jagħti ħafna valur is-sena tiegħu. Għal daqstant 998-6425 jekk mhux bistritu dew blaħam tal-ġen iżda wkoll titalmu xi ħaġa fil-proċess. Mawra sal-ħanut ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħaq fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. X'ħaġġib? Tajt istja, xi 8. Ikunu għasat 109 taħseb? Jekk ikunu għasat 109, jiena għalfejle. 20 minuta oħra. Għamillu l-għaddi, jiktiblu fil-log. Mela, ħna mux fi 2022 għedin jew. Mela, jekk jaslu għaw għara, sa 29 jiena am game. 29. Mux minuta aktar tard, nħabbatom mal-ħajt jiena. Jien miġnun, jiena mbat jintaqbizli. Mela, wakkaw 30-35 minutes, ma fieku xed jikdib. 30-35 minutes. Jekk forsi taqaf parla u titfall ordni. Ġud. Inti taf kemm jabbużawni dan nies. Mela. Il-gideb li tikdbu. Fuqi, mela, ismani. Għart laqna l-patruni nistaqsu fidejk hija ordna. Li laqwa li fihom dawk? Noodles tal-buckwheat, u tiġiġ, u dak kolom dak it-tew mek moqli jistra fil-tfaw fil-wiċ. Xall mara timbuttani minn wiċ il-lejla xinna dar il-solda. Mela, Chloe Zarb tistaqsi.
Sorry, Cleo Zarb. U din vera mhux mistoqsija, attenġjon għax għas-San Ġwaniżi tal-età tiegħi dan hu National Treasure, sa jew għal San Ġwan li wara ħall, jew għal Malta sew, Nispjegalek. Kulħadd jiftakar il-ġid li għamel iċ-ċentru. Cleo Zarb u għet minn dawk li kienu jattendu il-Youth Center ta' San Ġwan, meta jiena kont saċerdot hemmhekk. Konna madwar 400 żagħżugħ li kienu jattendu fetajiet differenti, 12 sena sakemm kważi jiżżewġu. U Cleo Zarb kien jattendi flimkien magħhom u konna norganizzaw ħafna attivitajiet u allura nassumi li għadu jiftakar the good times. Fil-fatt qed jeddedni. Le mhuwiex dak it-tim. Mhux dak ix-xorta ta' bniedem. Le. Ma japprezzak ħafna bla dubju. Mela, Andrea jistaqsi. Andrea u dak il-ġuvni ta' barra għandu hemmhekk bit-bissima simpatika fil-kantuniera. Andrea, fl-opinjoni tiegħek taħseb li l-kunsilli għandhom jingħataw iktar setat biex iwettqu aktar affarijiet u għaliex? Mela, il-kunsilli fil-liġi tal-kunsilli isim bħala il-gvern lokali. Mela, ironikament, il-gvern lokali ġew imneħħin minn ċertu deċiżjonijiet. Per eżempju, tables and chairs. Ġifieri aħna fejn qabel konna nieħdu aħna deċiżjoni għax aħna nafu l-lokalità tagħna x'sarraf ma sarfix, di tieħdet minn magħna. L-istess, aħna per eżempju bħala kunsill qed nitolbu li jkollna iktar awtonomija fiskali. Jiġifieri li aħna nkunu kapaċi nġibu ftit iktar finanzi għall-lokalità tagħna li m'hemmx. Per eżempju, aħna nitolbu li jkollna l-Green Wardens. Il-Green Wardens huwa dawk li jaraw li hemm l-indafa u ċertu speċi tal-ordni speċjalment fil-lokalità tagħna. Dan ma jkollniex. Ġifieri, sfortunatament il-gvern preżenti ma jemminx ħafna fil-kunsilli lokali. Jinqeda bihom iva. Jinqeda bihom bliema mod. Jużana bħala customer care. Ġifieri jużana fejn in-nies jistgħu jiżvokaw flok fuq u jiżvokaw fuqna. Allura ineħħi l-pressure minn fuq għal fuqna. Imma l-istess, ġifieri per eżempju, aħna għandna kwistjoni fejn qabel il-ċitazzjonijiet ġo San Ġiljan kienu jispiċċaw għand il-Kunsill, issa dak il-ċitazzjonijiet jmorru għand il-Lesa. Mela aħna nispiċċaw li nieħdu d-daqqa għaliex kien hemm it-traffiku, imma ċitazzjonijiet ma baqgħux għandna, allura nistgħu ninvestuhom fil-komunità tagħna. Ġifieri hemm nista' nibqa' sejjer lista sħiħa fejn il-kunsilli mhux qed jingħataw dik Però għandkom spazju fejn daw l-ilmenti. Iva, għandna u nieħu gost li għandna assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali mexxija minn ċertu Mario Fava li għalkemm politikament jiena hu għandna għax hu ġej mill-Partit Laburista jaħdem ħafna u jistinka għaliex fir-realtà din mhix problema biss tal-San Ġiljan imma tal-lokalitajiet l-oħra. Jien naħseb li l-kunsilli għandhom jingħataw iktar roles għax huma propju espressjoni l-ewwel ħaġa demokratika. Ġifieri jiena nħossni office xi kultant li CEO għandu iktar CEO ta' entità għandu iktar saħħa minn sindku u minnu s-sindku li ġie elett mill-poplu. Ġifieri jiena nħoss li l-kunsill huwa espressjoni demokratika tal-residenti u għandhom jiġu mhux sempliċement użati, imma konsultati u jkollhom anke ċertu deċiżjonijiet. Sfortunatament dawk id-deċiżjonijiet jittieħdu minn taħt is-seta tagħna. Issa nifhem iż-żewġ school of thoughts differenti, x'jiġifieri. Il-Partit Laburista ġej mill-school of thoughts tat-tiġiġa fuq ir-raqqa. Jiġifieri irid kollox taħt il-kontroll tiegħu. Dak huwa il-filosofija soċjalista. Jiġifieri huwa il-mudell li jiena niċċentralizza kemm jista' jkun kollox u nżomm kollox taħt kontroll tiegħi. Il-Partit Nazzjonalista ġej mill-idea li inti you empower, inti tagħti tiddelega l-awtorità, tifrex l-awtorità. U fil-fatt kienu li ħoloq il-propju il-Konsillu Lokali b'dan it-tir biex nifirxu kemm jista' jkun niddeċentralizzaw il-poter. U allura dawn joħroġ ukoll anke dialettika tal-school of thoughts differenti tal-żewġ partiti. Wieħed li jrid il-kontroll, jrid jikkontrolla kollox. Minnaħa l-oħra għandek partit li suppost jemmen fid-deċentralizzazzjoni, allora jifresh u jafdak u jtik il-possibilità li timraħ, jtik l-opportunità li tieħu d-deċiżjonijiet tiegħek. Taħseb li dik il-filosofija li dik kif semmejt u tħaddin tagħha mill-partit li
jagħmel iktar problematiku bi it-tir l-Partit Nazzjonalista jiġbed iktar nies għax il-filosofija tal-Partit Nazzjonalista kienet dejjem iktar li tagħti iktar seta lill-individwu mill-kollettiv. Ifhem, ma jekk inti għall-argument tifrex iktar il-poteri, inti il-persuna tħossha sense of belonging. Allura inti tħoss li sense of ownership. U inti tħossok parti minn kollox. Ġifieri jekk inti tħalli dejjem il-gvern jieħu deċiżjonijiet, inti kważi tispiċċa tajtu se jarranġaw, ma jekk inti tinvolvini u tinkludini, jiena nħossni jien parti nista' nagħti is-sem tiegħi. U naħseb li di l-ħaġa. Xi ħaġa oħra nixtieq ngħid huwa li wasal iż-żmien li nikkonsidraw li l-kunsilli lokali, speċjalment is-sindki, jkunu full-time. Ġifieri din hija xi ħaġa. Aħna maħniex full-time. U din hija diffikultà kbira li inti titlaħħaq mal-uffiċċju tiegħek u titlaħħaq mal-kunsill tiegħek. Issa nifhem li hemm kunsilli żgħar, imma hemm kunsilli kbar, San Ġiljan wieħed minnhom ta' Slima, San Pawl il-Baħar, Ħar Ormi, il-Belt, li tant hemm diffikultajiet anke fuq livell soċjali, tant hemm diffikultajiet li ma tistax inti tkun part-time u tibqa' amateur, għax meta tkun part-time ma tistax tagħmel ix-xogħol li tista' tagħmel. Jiġifieri jiena min-naħa tiegħi rrid nara kif ninġagilja bejn il-ħajja tiegħi tax-xogħol li naħdem u fikoll anke x'taħdem inti? Mela, jiena sekondat ma' Solit il-Bniedem. Solit il-Bniedem tuħsib il-homeless. Jien kont kapuċin għal Franċiskan, dan hija entità NGO li taħdem fost il-nies li kienu fil-ħabs jew kienu hekk u jiena qiegħed parti minn din ħaġa. Finti social work? Jiena għandi il-background, jien id-dottorat tiegħi huwa fis-social studies, allura propju nitkellem fuq dal suġġett. U għandek tfal inti wkoll, mela. Mela, jiena tgħidli l-ewwel fuq tifel, kemm għandek tfal? Mela, jiena miżżewweġ ċertu Bena Chase li hija psychologist. Il-mara tiegħi kienet armla u allura kellha tifla mill-ewwel relazzjoni li sfortunatament mit wara sentej. U hija stepdaughter tiegħi jisimha Karen, iżżewġet ftit ilu, imma hija t-tifla tiegħi wkoll. U għandi t-tifel li minn relazzjoni li jismu Edim u għandu 17 sela 18. Il-PA tiegħi jisma' Karen. Jiena niġi Karen. Kont sanlek niġi l-stepson tagħha kważi. Le, Karen u it-tifel. Karen and Edim. U Edim kemm għandu żmien? Għandu 17 sela 18 fis-Settembru. U bħali għandu l-ADHD? Għandu ftit ukoll. Għandu ftit ADHD. Kif timmitigawha? Naħseb l-iktar ħaġa li għenet hija l-sports. Il-futbol tgħinu ħafna. Naqbel. Jiena il-powerlifting kien vera jgħini estra fl-ADHD. Naħseb kwalunkwe sport li timpenja ruħek fih għax iġerek tkun fil-moment. Mbagħad il-ħaġa l-oħra dal-għodu kontet nirrifletti dwarha. Il-mużika. U għalfejn il-mużika hija daqshekk speċjali fil-verità, għalfejn speċjali mhux biss għan-nies bl-ADHD imma hija speċjali għall-umanità. Għax il-mużika meta vera taħtfek hija waħda mill-ftit affarijiet li ġielek tgħix il-mument u l-mument biss. Ma tkunx qed taħseb fil-futur, meta inti nafek tħobb il-Queen u qed tisma' Bohemian Rhapsody għall-argument, inti f'dak il-mument m'intix qed taħseb fil-ġejjien, ma intax taħseb fil-għada tdaħħal l-sajna li inti bħalissa tisma' il-Freddie Mercury u tisma' l-Brian May u unikament f'dak il-moment qiegħed wieħed mal-ħin, mal-ispazju u fl-istess qed tiġi trasportat ġo dimensjoni li hija speċ ta' unika l-psike tiegħek fil-verità. Nasib għalhekk ġifieri nasib primarjament il-mużika għalhekk daqshekk taffaxxinana jien bħala speċi għax dan il-compulsions li għandna li noqogħdu naħsbu fil-futur, speċjalment ma nafx tiġrilek, tkun qiegħed waiting room mingħajr ma trid moħħok jitlaq fuq il-problemi kollha li għandek u tibda ssolvihom. Jien ġarment f'nofs tal-lejl. Imma il-mużika tafas il-breaks biex fuq dak il-fenomenu. Isma' Kurt Holidejk, għamana fil-kantuniera, Kurt staqsa għalfej waqaft kun kapuċin.
Mela, ħassejt li ma nkunx biżejjed qed nikber fil-ħajja tiegħi u allura wasal il-moment li inti meta inti tinduna li qed tagħmel ħsara lilek innifsek u se tagħmel ħsara lill-kongregazzjoni li inti temmen fiha u l-kawża li temmen fiha, naħseb tkun onest biżejjed qed tgħid isma' jiena wasal il-moment li jiena noħroġ u nimxi għal xi ħaġa oħra. Jiena naħseb li, u grazzi li għattajdi, nħugos nitkellem fuq għal-ħagġa, meta inti tħossok li inti minti xed tikber bizzejiet, u memx l-spazju li tikber bizzejiet, wasal ħin il-moment li inti toħroġ. Biss ħatmijaj dak il-valuri, għadni f-relazzjoni tajba ħafna ma għaxija it-tini familja tijaj, għamil 20 sena, ġifiri, il-membri tal-kongregazzjoni kważi, mux kważi, huma familja tijaj, ġifiri, mux l-ewel darba mur Nikolandom, mux l-ewel darba ġew xut minnom jiklu għandi. Ġifiri, zammejt relazzjoni tajba, għalix nemmen li hija parti mill-mixja tijaj. Ġifiri, parti mill-vjaġġ tal-ħajja tijaj. Kelli ċajta vera ħażina, meta ma tkunx kapuċċin sieħ tkun espresso? Iva. Fak, ma stajx ma ngħidix. U tista' tkun espresso. Kont se nisplodi sti. Espresso lungo u macchiato. Mela, anonimu jew anonimu kif tajda di. Il-kunsil lokali jaqa' taħt il-gvern lokali, mhux taħt il-gvern. Issa jista' il-kunsil lokali xi darba qatt titella l-gvern il-qorti għax mhux qed jinfurzaw il-liġijiet kif suppost? Sfortunatament din hija waħda mill-diffikultà, il-kunsill lokali ma jistax fil-liġi qiegħda tal-kunsilli ma jistax jitella lill-gvern f'kawża jew f'xi ħaġa. Bl-ebda mod. M'għandu rikors legali. M'għandux legali. Jindi dejjem staqsejta dil-affarijiet biex ta' m'hemmx possibilità biex dawn nies kollha li jiffirmaw pereżempju fuq permessi u xjeni fil-PA. Biex ta' x'ħan għamel jien? Ħarek il-gvern. Pereżempju jiena fuq din li jiena nemmen li għandhom iġorru responsabilità personali. Ġifieri dan xi ġifieri xi ħadd li jieħu deċiżjoni li l-bajja tal-balluta jbiddililna ġo belt ġo port kummerċali u jisu ma ġara xejn. Għax imbagħad hemm dar rekors biex mela, kien hemm dal-każ fejn dawn din il-familja ħarket il-gvern għax ma ħarġitx permess fuq id-dar fuq biċċar tagħhom u mbagħad bijaw għall-kontrattur u dal-kontrattur ħarġu l-permess u mbagħad din il-familja ħarket il-gvern u rebħet xi 300,000 euro. Sewa, issa għalla l-gvern aħna. Tipo, mux minn iffirma minn. Ġifiri, mux tal-li ħarġu permess, mux tal-li dal-ostra ħarġ permess u fottilna nafxie għajo xie bieċew dizet. Le, tal-fottil bieċew dizet. U issa ħajkolna nħalsu fuq kollox 320,000 euro maħħu. L-argumentana hija li l-gvern, il-konsilu huwa parti mill-governanza ta' allora l-governanza ġaj parti mill-gvern ta' Malta u l-gvern ta' Malta ma jistax jitella l-gvern ta' Malta li dak għax semmejna PA. Jien nsemmiħ diversi. Jien nsemmiħ diversi drabi ma jġurix hekk. Imma wek il-qawwa. Okay. Mela, Jean-Paul Sultan, le, oħra, minn anonimu ieħor. Il-Kunsill Lokali għandu setat fuq affarijiet bħal gentlemen's clubs għandna l-istess problemi ta' prostituzzjoni li qabel kellna bħalhom fil-Gżira? Le, Kunsill Lokali m'għandux saħħa fuq il-permessi li jinħarġu. Dawk mill-PA jorġu mill-PA u anka mill-policy tal-gvern li promovi ċertu attivitajiet. Minnaħa l-oħra aħna bħala kunsill lokali niġbdu l-attenzjoni meta jkun hemm xi ħaġa mill-bib il-barra, ġifieri minn bib il-ġewwa ma jitlux fiha, dik hija xi ħaġa responsabilità ta' min ħareġ il-permess. Hemm problemi ta' prostituzzjoni? Ġo San Ġiljan? Nassumi li hemm iva, ġifieri. Ma hija assunzjoni, m'għandekx informazzjoni. Le, assunzjoni għandi, ma fem, sfortunatament xi postijiet jistgħu jiservu ta' prostituzzjoni bil-pulit, tifhem, ġifieri. Imma jiena nemmen li dak li jiġri bejn żewġ adulti hija deċiżjoni ta' bejniethom u ma nidħolx f'dak li hu personali bla bejniethom. Mela, sorry man li ADHD stran għandi bżon kelli bżon immedita fil-break ma għaltix. Mela, Jean-Paul Sultana, prezente, għamara dak dommek, tal-Miss il-Bajda. Is the PN's identity problem in line with the possible identity struggle of a modern day Malta, where demographics are not represented or included?
Earlier, a demographic was identified as potentially the reason behind a certain issue. Could it be, complicat bro, inti? Could it be dissociation from being part of a wider society they feel they don't form a part of? Inti ħadd mistoqsija kollha? Iva, jista' jkun li hemm minoranzi li ma jħossuhomx rappreżentati fil-partiti politiċi. Naħseb li din hija challenge li aħna irridu nieħdu. Naħseb il-Partit Laburista kien iktar makak u iktar proattiv minna li identifika ċertu areas u kien koraġġuż u tkellem fuqhom. Bħal pereżempju? Pereżempju fuq il-gay community, ġifieri fis-sens li xi ħaġa li jew n-nies li kienu qed jgħixu flimkien kohabitazzjoni. Kienet realtà, hija realtà, u naħseb li l-Partit Nazzjonalista ma tantx kien forsi kostrett minn ċertu konservatizmu negattiv, il-Partit Laburista kien iktar open biex jitkellem fuq l-istess fuq id-divorzju. Ġifieri naħseb li huma tliet issues li l-Partit Nazzjonalista ma kienx sensittiv biżejjed u l-Partit Laburista kien iktar biżejjed. Irridu nifhmu wkoll il-Partit Laburista pereżempju l-kaċċaturi tihom importanza x'huma core vote based enormi. Tifhem? Imma bl-istess argument il-Partit Nazzjonalista jista' jkollu il-core vote ta' nies li huma ambjentalisti. Li dawk huma a growing number rather than a diminishing number. Well done. Bħala Kapuċin, ex-Kapuċin, sorry, konservativ, x'inhu spjeg fuq l-istanz ta' nazzjonalista pereżempju fid-divorzju? Jiena naħseb li rridu nifhmu li ħanetilqu minn hemm. Il-prinċipju wieħed jiżżewweġ għal dejjem. Ġifieri jekk sanħobbok għal dejjem. Ġifieri dak huwa lan. Imma nafu li r-realtajiet differenti minn din l-ħaġa u naħseb li rridu nagħtu chances lin-nies. Anke dik hija aspett Kristjani nagħtu ċans il ħaddieħor. Jiġifieri li inti tagħti ċans il ħaddieħor naħseb hija wkoll opportunità. Naħseb li l-Partit Nazzjonalista hawnhekk naħseb seta' ħalla fidej in-nies biex jiddeċiedu kif ir-realtà għamel il-Partit Laburista fir-realtà. Għax hija deċiżjoni ħafna importanti. Waqt li il-prinċipju jibqa' prinċipju, irridu nifhmu li hemm diffikultajiet u diffikultajiet li jiena meta kont saċerdot. Kienet jibsa li nara mara tiġi msawta fil-għodu flaxija u ma nistax ngħidilha isma' jibqa'. Anzi kont ngħidilha ara kif toħroġ u prova enta biex toħroġ. U meta jiena kont fil-Kummissjoni ta' Domestic Violence fi żmien meta konna fil-Gvern, jiena kont parti minn dan it-tim li għamilna leġislazzjonijiet fejn ħdimna biex il-mara tkun tista' f'dal-każ il-mara mara iktar prone fuq dil-ħaġa mhux għax hawn irġiel li huma fil-minoranza. Imma minoranza. Biex timxi to move on. Jiġifieri il-prinċipju huwa prinċipju, ma mbagħad inti tifhem li fil-prinċipju hemm l-umanità. U l-umanità ma tistax inti xi ħadd li jiġi papajneħ kollu mbenġla tgħidlu ibqa' għax Ġesu jridek tibqa'. Orrej, Ġesu jridek tibqa' ma Ġesu ma jridekx laqas daqqit fil-għodu minn flaxija. Anka għallu li dek stess li jarawk titbiċċer. Ġifieri il-prinċipju hemm, imma mbagħad għandek il-prinċipju li huwa il-prattika, l-umanità li jisma' ħanati ċans il-ħaddieħor. U naħseb li jien fir-realtà kelli ċans ukoll għax jiena kont saċerdot ħriġt u żewwiex. Ġifieri ma nistax ngħid isma' ma kellix chances, ġifieri fil-ħajja rridu nagħtu ċans għax dan huwa is-sabiħ tal-umanità tagħna li niżbaljaw u jkollna ċans narġgħu nqumu fuq reġlejna u nimxu l-qudiem. Ġifieri naħseb li l-politika dejjem li nagħtu ċansi u ngħidu dak li jkun jimxi l-qudiem. Ħabib tiegħi. Iktar? Le, m'hemmx iktar mistoqsijiet u għattili ċerta trepidazzjoni. Bħal nanna ġejja bid-dix tal-imqarru. La iktar, tajjeb imma. Għandek xi ħaġa tal-aħħar li tixtieq tgħid, jekk tista' tina naqrajek kumment vera tajjeb bħala nagħmlu reklam minnu ta' kemm hu tal-Ostra l-podcast. Le, fem, l-esperjenza kienet pożittiva, familjari ħafna, ħadd kost ħafna nitkellem, bidel l-informalità, ġifieri. U tkellimna diskussjoni fejn stajna nitkellmu mod tajjeb, ġifieri naħseb kienet xi ħaġa li inti għandek mezz biex twassal anka ċertu valuri, naħseb. Le fil-mezz ma tantx mezz. Means. Yes, I know.
jalla tuża din l-opportunità biex tippromovi il-ġid komuni, l-ambjent u dak kollu li sabiħ fil-pajjiż tagħna. Grazzi ħafna tal-għajt l-istadina. Jien vera nħu gost, nitħadet ma' nis li ovvjament moralment ikun hemm kongruenza, mbagħad ikun hemm divergenzi fuq ċertu ħwejjeġ biex nkunu nistgħu għax xiġri li aħna nafu li l-lan huwa li nilħu spiex ta' ċertu għanijiet. Ma ovvjament għax aħna bnedmin backgrounds differenti, anka biologikament differenti, is-soluzzjonijiet għalija u għalik ma jkunux l-istess. U l-fat li nista' niddiskutihom ma xaħat li għandna in komuni il-setta prinċipju morali, dik hija xaġa li vera noħgos nagħmel. Allura nirringrazzjak tal-ħin tiegħek. Mela, jiena qabel ma nagħlaq ħanirringrazzja il-patruni għal darbohra, intom nies kbar minnarkom maħna xej mal-perit. Mela, li dik ma tagħmlu xej, ma tagħmlu xej. Ħass bass. Mela, nirringrazzja wkoll lill-isponsor l-eżomma ta' patreon.com/ġomalija, mattix. patreon.com/ġomalija. Derek Meets, grazzi, Stretta, grazzi, oġbitek li Stretta. Iva, għankomplija. U għanna more where that came from, my friend. Grazzi u koll l-Maypole, bibtana tal-Garmin, palissa d-dej il-Waze fil-kamra taħdejna, xissa ħanatu Garmin il-ċas mis-segwaċi tana. Namlu naqar reklam faqaw sexy. Grazzi u koll l-Kutriko, il-PM Hobby, li bħalmattilkom dalini għam kollu li bena. Nis asjaraw għawek, għasandom ideja għawek xaw. Għalfej, għax mhix patruni u għasma ġew għawek. Imma l-istruttura kollha hija tal-PM. Il-background forsi. Diġà bidilni darba u tihom xi idejat jekk Mela, grazzi l-Cabs infakkarkom li din it-taħdida qed tiġi mxandra wkoll bisħab mal-Love Malta. Seguna fuq Facebook, Instagram, TikTok. Dazek, the end. Ciao. Mela, tlaqna?